Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, akid. Dak il-filmat. Xrajna żgħat f'dak il-filmat? Mela. Jew almenu x'inhi d-deskrizzjoni tiegħek ta' xrajna f'dak il-filmat? Dika kienet l-ewwel Skywatch event, ħanajdula CE5 Skywatch event. Issa nixtieq nibda billi ngħid illi dina kienet ħanajtek inkoraġġata mill-followers tagħna, ġifieri kienet xi ħaġa li n-nies dejjem jitolbuna. Ġrajt kommentu wkoll li saqsu għaliha. Eżatt, kien hemm ħafna li jgħidulna ejja nagħmlu CE5. Jiena minn point personali tiegħi, mill-punta di vista tiegħi kienet xi ħaġa li jiena dejjem kont xettiku tagħha. Ovvjament billi tkun xettiku ma jfissirx li m'hemmx il-possibilità ġifieri. Però jiena dejjem kon ngħid li ma naħsibx li hija possibbli ħanajtek. Waqajt għall-tentazzjoni ħanajtek. X'f'moħħok x'kien impossibbli imma? Kont naraħħa bħala xi ħaġa, il-kelma jużawha wuwu, jiġifieri, kienet xi ħaġa fantastika. Illi jiena kont naħseb u forsi anki llum il-ġurnata għadni naħseb illi hija naqra impossibbli li inti tista' tikkomunika ma' xi tip ta' entità, ngħidulhom jinnaf beings, nistgħu nsejħulhom li trid. U inti isek qed tgħidilhom ħanużaw il-kelma Maltija ħanajtek ro. Fil-verità il-kelma naqra iktar teknika hija tissaminja jew inti issejjaħ tusamin UFOs. U għajt attentazzjoni biex nipprovawha. Jenat there's no harm in trying, ħanajtek. Xej jisservina bħala l-ewwel laqa soċjali. Eżatt, kienet xi ħaġa soċjali. U organizzajna l-ewwel waħda. L-event beda billi iltqajna, l-ewwel event kellna 23 ruħ. Kienu 23 ruħ li jiena fil-verità fiżikament qatt ma kont iltqajt magħhom, ħallif ovvjament Sajan, għax Sajan kien magħna, però mbagħad kien telaq. Però ħafna minnhom jiena kont nafhom through Facebook, ovvjament kienu jiffollowjaw il-paġna Kuntatt UFO Malta u bħal speċi kienu huma li inkoraġġewni illi nagħmlu din l-event. Għamilni konna Pembroke fejn it-Torri. U da bażikament beda l-event, għamilna dawk li jissejħu t-towns, issa nitkellmu aktar il-qoddim fuqhom, jiena bdejt nuża il-protokoll ta' Stephen Greer li hija CE5 application
li tixtrija minn fuq. Ekon sassa, ġveri app nizzela fuq il-mobile, kif? Iva, dana hija application, tniżżilha kemm għall-Android u kemm għall-iPhone. Ma nafx kemm tiswa nsejt jien dak iż-żmien minn għalija kont ħatta minn ix-xert kux 19 euros jew xi ħaġek. U di bażikament fija step 1 illi inti ddoq tones li jissejħu l-crop circle tones u wara the next step hija guided meditation li tisma' leħen Stephen Greer imexxik biex inti tkun tagħmel dak li jissejjaħ meditazzjoni biex inti waslek to elevate your consciousness u inti tkun isek jade beam lighthouse biex inti sejjaħ daw l-entitajiet. U għamenni insomma għadna fċirku, kienem kwiet assolut, in-nies deru li jena sorprendejt ruħi, deru serji ħafna ġifiri li għedin jamlu xaħġa ħanajtek straordinarja. Għamenna l-speaker fil-nofs, daqqajna t-tones, mill-lup jajnijom għal xi 10 minutes, jek mussejjer zbal, l-ewwel darba u bdejna bil-guided meditation. Kif spiċċa kollox, ovvjament kulħadd għam bil-wieqfa, ntafa l-speaker, u kulħadd ovvjament beda jagħmel skywatch ħanajtek, kulħadd iħares l-emmulaw, ovvjament ikun hemm min jara satellita. Satelliti taraw ħafna fil-fatt tara xi 30 waħda kieku f'event wieħed. U rajna ħafna satelliti, rajna ħafna aeroplani, ġifieri aeroplan tarfu. Mela. Aeroplan għandek il-navigation lights, għandek il-port u l-starport, għandek l-ħdar u l-aħmar, u bħal speċi apparti minn hekk kien għandi l-application il-Flight Radar. Għax mhux hekk faċli tikkonferma dak li. Allura mill-ewwel tinduna tajt mela dan huwa aeroplan. Dik il-ġurnata, l-ewwel ġurnata ma kienx irrieħ, allura jista' jkun possibilità ta' xi drone. Jew anke Chinese lanterns għal-ħilu l-lum m'għadhomx ishom daqshekk komuni. U għamilna isu xi satej, tafx inti kulħadd jitkellem ħares lej is-sema. Ġri għaddit satej mindu speċi tal-guided meditation. Ejja, għamilna guided meditation, spiċċa kollox, kulħadd qed ħares lej is-sema u badna mpallaw. U ovvjament taf inti l-ewwel darba li ltqajna u kulħadd jiġi jgħidlek l-istorja tiegħu. Ovvjament li jarawni ħafna fuq il-podcast, jafu li wieħed minn żewġ admins tal-kuntatt. U bħal speċi kulħadd jiġi jgħidli l-esperjenzi tiegħu, u bdejna naħdu pjaċir u n-nies bdew ħossu l-bartu ishom bdew jitilgħu. Minn 23 ruħ spiċċajna konna xi jekk jidilli sew konna xi 5 jew 6. U da jiena personali qiegħed facing il-Matab, ġifieri u t-torri qiegħed ħdejja u jiena facing il-Matab sewwa, il-landfill tal-Matab. U faċċata tiegħi kelli n-nies qegħdin ħarsu lejja u qegħdin nitkellmu niddiskutu, insomma kulħadd jgħid l-istejjer tiegħu, kulħadd jgħid x'jaħseb illi huma tkellimna apparti minn UFOs. Ovvjament tkellimna fuq il-paranormal ġenerali, kulħadd beda jgħid l-esperjenzi tiegħu. U fil-ħin jiena tinħares lejhom u ovvjament tinħares ukoll lejn is-sema. U nara daw l-orange wieħed kbir ħafna. Għall-ewwel tafx inti isek mhux soka ta' għannek jekk taqbad tibbenek dik il-kelma. Allora rrid tinżomm saqajja mal-art u bħal speċi qabel ma nikkonferma li dak mhuwiex ajruplan, mhuwiex drone, mhuwiex flare, mhuwiex Chinese lantern, u daw l-affarijiet bħal speċi kont għadni ma tkellimx. Wara ftit sekondi li rajta, ġivda mhux qed nitkellmu minuti, da wara ftit sekondi li rajt l-ewwel waħda, nara oħra taħta. Fil-pront jien għattilhom niftakar eżatt il-kliem bl-Ingliż għax kellna persuna, tanzi 2 persuni barranin magħna, għattilhom guys, għattilhom don't panic, niftakar dal preċiżi kelmiet. Jiena sadattant qed ngħidilhom don't panic u jiena ġo fija panic kbir. Għattilhom guys, għattilhom don't panic, għattilhom but look behind you, għattilhom there are 2 bright objects. Ovvjament objects, għax huma oġġetti. U da ovvjament għadna nħarsu lehom, jien bil-panik li kelli fuqi
Sfortunatament peress li għaddew satej mis-CA5 law kelli kamera ġifiri full frame blenti waħla maħħa fuq it-tripod. Nishtiq għafek fuq għax ħafna nies jgħidu l-ostja dejjem video ta' zibel. Issa, jiena l-aħħar darba kol mort b'żewġ kameras. Ma li ma jifmux in-nies tanti tkun infaqt xi 4,000 euro kamera. Jekk ħatħalliha fin-nida. Ġifieri wara li ħeddi ċertu ħin, isek awtomatikament tibpanikja tajt ħanippakja għax ħanaħxija bil-Malti. Ġifieri dik waħda mill-affarijiet li n-nies qasishom consideration. Fil-fatt kif qed tajt inti eżaġġerali, jien kelli kamera Nikon 810 full frame, ġifieri l-body tagħha dak iż-żmien ngħidlek ma xissila għandi kienet tiswa naqra flus mhux ħażin lenti 70-200 li għada sallum il-ġurnata tinxtara xi 2500 u di kienet qasra. Issa jiena l-lentijiet u l-kameras tiegħi għalaw il-baħar, għalaw l-ilma, għalaw ix-xita, I don't mind, imma ovvjament ma rridx nagħmilha bħala kapriċċ u noqgħod inħalliha tixxarrab għal xejn. U da rfajt insomma rfajt dak iż-żmien kienet ma kellix l-astronomical binoculars. Illum qasadni noħu l-kameras miegħi. Qed nieħu l-astronomical binoculars u qed nieħu night vision. Kienet laqqas kelli night vision kamera dak iż-żmien għax eventually ovvjament dejt narma ovvjament dit toġobni biċċa xogħol. Allora l-ewwel darba ħadd miegħi DJI Osmo niftakar biex nixbet l-event bħala nies u ħadd il-kamera biex jekk naraw xi sighting inkun nista' nixbet ritratt 4K ħanajtek aw video 4K skużani. U rfajt kollox. U dak kelli l-mobile. Il-mobile kien qiegħed ġol basket ukoll dak il-ħin. Mort niġri għal-mobile u bil-panik Mirko. Sa inti l-iPhone għall-inqas ma nafx tiegħi għandu xi shortcut kif tislajdjah from right to left. Tidħol il-kamera. Ma nafx hekk ta' kulħadd jekk, ma tiegħi għandi shortcut tal. Qatt ma kelli iPhone nimmaġna li dak huwa default setting ma tista' tbiddel xi screen nimmaġina. Eżatt, tista' tibdel minn video għal photo. Jien ovvjament ma kienx issetjat għal video dak il-ħin laqqas. Kif dak il-ħin ippanikjajt. Ninsejt li tittamel minn right to left, għabdejt nfittex il-kamera. Il-kamera qedem taħt ħalqi bil-panik bej li rrid marċ nitlef dak li qed nara. Marċ inħares lejn il-mobile. U minn hemm insomma xalt il-video. Tarġa laqas il-video ma xalt. Kelli l-kamera by default. U l-buttuna tal-kamera żammejta biex ġbidt il-video. Għax l-iPhone jekk il-kamera għax biddan il-video. Jien il-baħnan. Sina mallem f'daw l-affarijiet ġifieri għax jiena fotografer. Qed nixbet il-video minn flok horizontal, landscape mode, qed nixbdu portrait. Għalax ġara, meta ppubblikajtu YouTube u inti tiġi biex itkabru fuq mobile, l-iskrin ma jikbirx jibqalek daqshekk. Anki jekk tagħmlu landscape orientation jibqalek daqshekk il-wisa tal-iPhone. Bekk rajtuh wieqa fil-video. Issa, aħna nafu li l-kamera tal-mobiles, da bħal meta inti għatta l-axħar darba smajtek tajt tiġbet il-qamar full-moon ikun fih daqshekk bajnejk. Ġieli tiġri tara il-qamar sabiħ tajt il-losti aħna għandu ritratt. Tiġik dod bajda. Għax inti tidħol dik li tissejħ il-wide angle tal-lens. Jiena qażindan jgħid ruħi niżżumja. Però dawk iż-żewġ oġġetti li rajna li sfortunatament waħda minnhom malħaqx ġbitta meta kienet very bright, il-ħaq ġbitta ju tintefa' għax dawn iż-żewġ oġġetti daw kienu kbar. Bajnejna bdejna narawhom kbar. Għax dik li ma l-affarijiet kif jidru bajnek u kif jidru fuq speċjalment kamera ta' mobile differenti ħafna. Ħafna, speċjalment meta inti għandek oġġetti ta' distance. Ma ninsawx li kien idlam, allura tibda tidħol dik li tissejjaħ l-ISO tas-sensor. Indi kollok ħafna pixelation għax id-data jibda tipprova t-expose r-ritratt. Tagħmel il-sensor iktar sensitive to the light. Għala tibda tara ħafna fragments. Ġifieri li rajna bajnejna mhuwiex dak li qed nuri hawnhekk l-ewwel waħda. Ovvjament kien hemm eċitament kbir, jiena kif forsi ġieli smajtuni nitkellem fuq il-podcast qabel, jiena kelli l-ewwel esperjenza tiegħi ta' ħanajdulu UFO up close and personal fit-2007. Issa mit-2007
Sas-sena l-oħra, jiena qatt ma rajt xejn li nista' nikklassifikah bħala UFO, rajt affarijiet bħalma jara kulħadd. Għax jiena ovvjament peress li ħanajtek inħobb dan is-suġġett u nirriċerka ħafna fuqu, għajnejja dejjem lejn is-sema. Ġifieri kien hemm affarijiet li rajt strambi throughout these. L-ewwel darba li smajtek tajda ma stajtx qisni ngħid x'illu stejret jgħid biha. Imma minħabba fejku sajjan mostly. Spiċċajt nagħmel jien ukoll. Kif inkun x'imkien fejn jkun hemm is-sema naqqa ċara, alla nimxi iktar inħares lejn sama milli ħares lejn l-art. Ġifieri ħatara xi ħaġa. Fis-sens issa nifhem li tikkondizzjona ruħek u tispiċċa vera tħares titrenja li kien nifsek biex ħares lejn sama. Fil-fatt anke l-bieraħ stess konna nitkellmu barra l-ewwel ħaġa li għatlek qed tikara satellita. Rajt is-satellita. Mela ma trid tispiċċa ħin kollu tħares lejn sama. Vera. Fil-fatt jiena meta kont żgħir kelli ktieb tal Close Encounters of the Third Kind tal-film. U da fuq wara tiegħu fil-qoxra ta' wara jekk issibu dan il-lum vintage ġifieri. Jien għandi dan il-ktieb ġifieri. Hemm miktub fil-qoxra ta' wara taħt always look up to the skies. U dejna meta kont żgħir dejjem kienet isa mantra ġo moħħi. U t-tren jgħid li l-nifsi dejjem inħares lejn is-sema. Dil-biċċa xogħol insomma ta' l-ewwel esperjenza kienet li jiena għattat ġifieri mit-2007. Għat-2024 għattat dewwot 18 sena. Għat jiena ma nistax ngħid illi kien hemm in between xi ħaġa li jiena klassifikajta bħala UFO. Mela l-ora x'ġarali. Automatically assoċjajt is-CE5 mal-rajt. Ġifieri jiena mhux qatt ma rajt f'dawk 18 sena għax qatt ma ħarist il fuq. Min jafni jaf kemm jiena bniedem li nħobb in-natura, camping, trekking, daw l-affarijiet anke billej. Noħroġ fl-4 ta' filgħodu biex nilħaq is-sunrise għax ikolli bżonn ritratt partikolari bid-dawl partikolari fuq is-suġġett tiegħi. Ġieri laqqas huwa każ illi għax hawn min jgħidlek imma kif tara inti biss. Imma inti toħroġ barra biex tara. Sas il-probabilità li tara inti ikkumparat mal-persuna average hija ħafna iktar ovvjament. Eżatt. By default ġifieri. Da bħal meta darba minnhom sajjan kien qalli għax il-bdiewa jaraw ħafna, mhux ovvja. Il-bdiewa qegħdin taħt is-sema. Il-ħin kollu esposti għal element li jistgħu jaraw xi ħaġa. Ġifieri jiena f'dawn 18 sena ma nistax nikklassifika li rajt fit-2007 u li rajt is-sena l-oħra bħala UFO. Issa tajli ġvinti rajt UFO, jiena rajt UFO, anzi rajt 2, aħna rajna 2 UFOs. Tajli għala tajdilhom UFOs, unidentified. They are unidentified. Issa kuxet tajli imma ġifieri rajt extraterrestrial. Le, jena l-ewwel nett il-fema tiegħi ta' extraterrestrial jiena ma nħobbx ninagħlaq possibilità waħda. Jiena nifrex il-possibilità ta' x'jistgħu jkunu dawn ħansejħulhom entitajiet hemm firxa ta' fil-fatt possibiltajiet. Konna nidħol fi iktar fid-dettall għax tant hemm varjetajiet u hemm l-esperjenzi ta' nies huma differenti, raw affarijiet differenti. Li automatikament jek tistaqsi tajt l-istja daw 10 minn nisra u 10 affarijiet differenti. Allura dik naqad diffiċli għan-nies. Fil-fatt nistgħu nitkellmu fuq aktar il-qoddim din ukoll għax tajjeb li semmejta. Imma jiena dikinhar aħna l-inqas rajna xi ħaġa li ma stajniex nispjegawha. Kif għatlek ajruplani ma kinux, l-ewwel nett ir-raġuni għalfejn ma kinux ajruplani. L-ewwel waħda hija x'il-flight radar ma bidix jurini li kien hemm ajruplani qed itiru dak il-ħin. Bħala naħseb kien fil-baxx ħafna biex ikun ajruplan. Kienu fil-baxx. Jiġifieri l-unika żewġ jew fuq il-livell tal-bini qisu. Tela minn wara l-matab. Ġifieri u tant kien kbir mirko li l-oġġett kien jidher taħt isħab. Rajni ħtiela ġo sħab anzi. Bajnej kien jidher x'kulur kien jidher? Orange.
Għasu aeroplan żgur ġifieri għax ma jkollux. Ngħidlek il-pura verità. Laqas drone għax drone naħseb l-istess bozzos ta' aeroplan ikollu l-aħmar u l-aħdar. Eżatt, inti drone ikollu navigation lights. Però għax inti għatlet li għax orange ma mhux aeroplan, ma ngħidlek ħaġa. Jiena bħalek kon naħseb. Però dal-aħħar kemm inna nagħmlu C5 rajna ħafna aeroplani wkoll bid-dawl orange. Jew dawl safrani. Jiġifieri jista' jkun li aeroplani kollu dawl safrani. Hemm aeroplani li tara d-dawl tagħhom abjad xenon lights biex niftehmu. Kenna esperjenza hekk darba. Proset. Meta konna naħseb dika kienet l-ewwel prototype, l-ewwel test ta' Skywatch. Meta monna jien inti Sajan, kellna persuna oħra magħna u kellna l-Maraja niftakar. U rajna dak l-aeroplan, l-ewwel rajna l-Starlink. Ejwa. U jena qbatt werza. Jien ukoll l-ewwel darba kienet, raj Starlink. Ħalli minn dakinhar l rajt xi 5 darba. L-lum naraħħa frekwenti, l-lum rajta ħafna. Imma niftakar kien dar ir-rieħ arak tiftakarx. U l-aeroplan bdew iduru minn warajna. Mela fil-li bdejna narawhom ġejjin minn din in-naħa fil-li rajnihom ġejjin minn warajna. U peress li kien ir-rieħ li law, is-sound ma bdejniex nisimgħu assolutament. Kienet xi ħaġa mleddija kbira fuq il-baħar u għall-ewwel bdejna ngħidu għandi recording fuq il-mobile. Anke jien għandi ritratt u l-video. U daw li rajna fl-ewwel CE5 ma kinux aeroplani. Għaliex għax Flight Radar ma kienx qed jimmarka. Apparti minn hekk, l-aeroplani bdew jitilgħu iktar minn lejn il-baħar iktar to the right. Ma bdewx jgħaddu minn naħa tal-matab. Apparti minn hekk kienu close wisq biex ikunu aeroplani. Ġifieri l-unika possibilità kienu drones. Issa, drones ma nimmaġinax li kienu għax kieku rridu jkunu daqs din il-kamra. Tajli jeżistu drones daqs din il-kamra, forsi mhux daqs din il-kamra daqs nofsa. Ma jeżistu drones kbar. Però daw ma kienux drones laqqas. Rajt drone kbirek li tista' tqabbad lu cinema kamera miegħu u ġifieri lajxa l-orange u l-ħoss li jagħmel ġifieri. Żgur tisimgħu mela, issa għandek żunżana ma' widnejk. Flares ma kienux, mirkox. Flare, rajt ħafna flares, sparajt ħafna flares ukoll. Flares ma kienux l-għonet kieku flare tara d-duħħan tal-flare. Dawna li rajna kienu kalkulur differenti. Kalkulur. Per eżempju, flare ħamra bl-orange iwa. Imma orange dik il-kwalità ta' orange le. Kif tiddeskrivih bħala orange? Qed insaqsik għax għandi mistoqsija oħra taqgħod magħha. Ma naf ftit ieħor. Ħanipprova. Isu dawk is-sodium vapor lights dawk id-dwal ta' triq. Proset. Isu dak it-tip ta' orange iwa. Għax qed nipprova nsib xi ħaġa tixbaħha dak it-tip. Flares ma kienux, drones ma naħsibx li kienu, jew ċert li ma kienux. Chinese lanterns ma kienux laqqas, u r-raġuni għal ma kienux Chinese lanterns, l-ewwel kienet ġurnata ma kienx riħ. Tajli mhux xorta ħatitla l-fuq, imma l-mod kif telgħu qishom l-ewwel waqfu. Ħanuża l-kelma telat waħda, issa stennit l-oħra telat l-oħra, u mbagħad telgħu it-tnejn li huma flimkien. Allora, Chinese lanterns ma nemminx li kienu. Apparti minn hekk Chinese lanterns ridu jkunu miżerjament daqs karozza biex ikunu Chinese lanterns, ġifieri daw alla ħares waqgħu x'imkien għax kienu jagħmlu ħoġġiġa kbira. Apparti minn hekk Chinese lanterns tibqa' tarhom, tibqa' tiffolowjhom. Daw letteralment ishom iddiżintegraw, ishom ħanuża bl-Ingliż blinkered teppu u mbagħad intfew. Ġifieri immaġinati teppu u f'daqqa ntfew mbagħad. F'daqqa waħda they faded out. Tnejn li huma f'daqqa ntfew? It-tnejn li huma f'daqqa. Ejja. Dika kienet l-ewwel esperjenza. Allora ġara. Considering li jien għaddejt 18-il sena nħares lejn is-sema u qatt ma rajt xejn. Isu kważi ġejt f'sitwazzjoni fejn ma rridx ngħid ikkonvinċejt għax għadni sal-lum li għamilt is-sitt waħda għadni minix konvint.
Pero isni il-linkjajt il-sighting ma' CA5. Kien hemm min qalli, allura kif ma ġewx fuqkom, għaliex ma niżlux ħdejkom. Jekk inti għajjattilhom inti dan nies jgħidu ħafna affarijiet biex jippruvaw jiskreditaw dak li jkun qed jiġri. Jiena again qed ngħid, mhux qed ngħid illi minħabba CA5 daw deru, jista' jkun kombinazzjoni. Però jiena m'iniex xjenzat. Però naf li fix-xjenza u meta inti tagħmel esperiment ma toqgħodx fuq l-ewwel riżultat. Ekku. Titterreplikah. Dejjem titterreplikah. X'ġara, in-nies oġbithom l-affari, in-nies raw il-video minn 23 ruħ it-tieni session konna niftakar xi 18, ġi naqsu xi ħaġa żgħira, imma ndunajna li ġew l-istess nies li ġew fl-ewwel waħda u ġew nies differenti. Jiġifieri kien hemm ma ġiex minn tal-ewwel waħda u ġew nies differenti. Għax ovvjament telbhom il-kurżità. Again għamilna CA5, għamilna l-Skywatch u t-tieni session ma rajna xejn. U konna minnija dak iż-żmien miġra l-ferħa. Sorry. Ġebel ċantar. Ejwa. Ħaddingli. Sabiħ hemmhekk, Kien sabiħ ħafna, naħseb nikkalkula li rajna 200 satellita. Kien hemm inti niftakar kont manalisu bil-kelba. Kelli tiġa night vision kamera. Ejwa. Għax inti bdejt tara l-ġrieden. Bdejt tara l-ġrieden u għatlek tajdli xbihom. U kienet il-ġurnata fejn tħajjart nixtri l-Astronomical Binoculars, għax kien hemm magħna persuna mill-Astronomical Society. Ġab il-teleskop miegħu. Ġab l-Astronomical Binoculars kien ġab. Ejwa. Niftakar? Ejwa. U ħajjarni għall-ewwel bdejt ngħid ma rridx nom fuq, ma nafx kemm jiswa. U għallew li għalli tagħmel 200 euro tagħmel festa. U niftakar konx rajt Astronomical Binoculars, nafx kemm jiswa ċuċata ma ġieni inqas minn 200 euro. Allora l-lum il-ġurnata isni qed narma bil-mod il-mod issa riċenti apparti li MF meter li wkoll qed inġorru miegħi. Sajan ġab li nidħol fuq għalu daħi għax naħseb. Nidħlu fuqha dik, nidħlu fuqha. Da ovvjament jiena tinġorrom miegħi llum il-ġurnata għax nara il-ħadd ieħor barra minn Malta jagħmilha u bħal speċijat da mhux xejn qed inġor miegħi. Mhux hekk fil-qogħdu għalla fil-but. Daqshekk żewġ apparati daqshekk s'issa qatt ma rajna xejn jiġifieri. Sitt events qatt ma rajna xejn jiġri fuqhom għall-inqas fuq il-EMF meter. Imma nġorrom miegħi xorta. There's no harm in getting them along kanajtek. U ġejna t-tielet CA5, għax it-tieni CA5 ma rajna xejn, insomma, ma rajna partita satelliti, imma ma nistax ngħid li rajna xejn anomalu ħanajtek. It-tielet CA5 jekk mhux sejjer żball kienet l-ewwel darba li għamilni miġra l-ferħa, kien hemm inti wkoll kelli night vision kamera kienet qiegħda għandek iftakar. Ejwa. Arġajna minna is-session il-protokoll kollu tas-CA5. Daqqiena t-tones għamilna l-meditation. Kif spiċċajna l-meditation eżatt, bajnejna rajna 3 dwal mela, ħanamel is-setting mill-ewwel. Kien riħ tal-biża, rifnu kważi kien. Għaliex qed ngħidan? Qed ngħidan għax drones mhux ħajt. Eżatt, tellimina ħafna u anke l-post tantu huwa remot. Użgur. Fis-sens, all right, drones bir-reħ ma stawx ikunu, Chinese lanterns fuq il-baħar. Impossibbli. Laqas titlaqa minn idejk għax jħodilek minn riħu jqattaħ ħielek. Tant kien pjuttost kien rifnu, forza seba' kien, li niftakar in-nies bdew jgħidulna xorta ħanamlu għaw jenattilhom rain or shine, morru. Fil-fatt jena għandi storja fuq dak jena għarru. All right. Għajda. Le, bazzikament jena jien kon ġejt bil-kelba. Ejja niftakar. U l-kelba tiegħi għam ġnuna u kif tara xi ħaġa li ma toġobix timbaħ. U bdejt ngħid li qed timbaħ diħat telefon. U ntfajt fil-karozza xejn kien hemm bil-bart ukoll. U kif spiċċat is-session tas-CA5 niftakar
ftaħt il-biba tal-karozza biex noħroġ u jiena stess rajt l-għana ftnej laqas 3 dots orange. Alright. Imma ġifieri noħroġ smajtkom kien hemm naqa' kommozzjoni jekk Ma inti rajthom, alright, ma li rajna aħna rajt inti. Ejwa. Alright. Imma rajthom qisu għal 8 sekondi forsi u mbagħad fejdjaw telqu. Imma anke u dak il-ħin li rajthom speċjalment moħħok mill-ewwel jibda jagħmel aeroplan, drone, whatever, taqdim il-lista kollha. Inti l-ewwel ma tapplika dik li tissejħu Cams Razor. Iġbi inti tajt, alright, ħanaqbdu l-possibiltajiet kollha li hawn. Għax aħna din nipritka ħafna fuqha, mhux għax tara dot fis-sema. UFO. Tista' tiċċaqlaq, alright, satellita. Tista' tara l-Space Station, di tidher ħafna u kultant taraħħa tibrajtin jax ovvjament. Jolqot raġġ tax-xemx u fuq il-solar panels tagħha. Ovvjament ħadd irrifletti dawl kbir. Kważi taħseb li hemm splużjoni fis-sema. Għax tagħmellek isa flexjatura u mbagħad isa titlaq. Għandek il-Starlink, ġifieri imma Starlink illum il-ġurnata drajnija. Għandek train ta' ħafna bozzozz wara xulxin. L-Starlink qatt ma jimxu fuq l-isfel, kollha jimxu line wara xulxin equal distance bej kull satellita. Li jekk mhux sejjer żball kull waħda fiha daqs washing machine. Ejju, xi ħaġa pa. U għandha solar panel waħda li naf żgur għax rajthom ġifieri. Hemm xi modelli differenti wkoll issa. Jista' jkun hija. Allura meta inti ikollok elementi bħal riħ ta' dik il-kwalità li mhuwiex żiffa riħ ma huwa kważi riefnu. Lekin riħ qawwi ġifieri li tibża tmur fit-tarf għax alla jitfak għall-isfel. Drone tkun b'rispett kollu tkun miġnun biex ittajjar drone. I mean, f'dak ir-riħ. Chinese lantern żgur li flare kieku ħadilek antalla kieku. Flares ma kienu żgur. Jena meta rajtu dak il-ħin kienet floli ħafna l-flare fis-sens kienet overhead taf kif. Ija, aħna jien niftakar l-ewwel ma rajna tlet dots għand il-video Merko nista' nori hawnhekk. Issa ovvjament rrid ngħid xi ħaġa oħra. Jien dikinhar rrid ingawdiha l-esperjenza. U jiena ovvjament bħala fotografer serraħt rasi li kien hemm minti li għattat mal-Ameriku ħajamel biċċa xogħol sewwa, jiġbed biċċa xogħol sewwa. Issa ovvjament nerġgħu ngħidu aħen dħilt. F'dik id-distanza ovvjament ħajkun hemm naqra kamera xejk ovvjament. Anke r-riħ literalment iċċaqlaq il-kamera beda. Eżatt. Allura isni jiena kienet l-ewwel darba li rajt mingħajr ma ġbitha jien darba, ara isni gawdejta. U rajna dawk it-tlet ħanajdulhom orbs. Akkux ħajtla l-video. Issa dan bin-night vision. U daw bdew iduru literalment issa il-horizon qiegħed iktar l-isfel. Daw bdew iduru tlieta li huma u qegħdin taraw jagħmel dik il-triangle formation u kultant bdiet tidher oħra at a distance. Issa tibdew taraw ukoll waħda tixal u qisha tintefa'. Dak kien l-ewwel video u dak kien it-tieni video. Dak kien fl-10 u kwart jekk mhux le kienu fl-10 u 5. Pereżempju hawnhekk waħda fejdjat, xalet oħra, issa ħataraw it-tielet waħda ftit il fuq mill-horizon. U jiena bdejt naħsibha, dak kien qasir dal-video, jiena bdejt naħsibha xi bozza ta' xi mjott tal-xismu. Però bdejna naraw għal fuq mill-horizon, għax inti bin-night vision, il-night vision x'jagħmellek qisu jiżidlek il-kontrast. Issa hawnhekk naħseb kont għadni minix ma nafx nużaħ sewwa il-night vision, għax il-night vision għandu 6 levels of brightness. Ġifieri jisseparalek dak li hu iswed ma dak li hu abjad. Allora jżidlek jenħansjalek il-highlights. U il-shadows jitfaħħom iktar fi shadows. Basically jaqbadlek il-histogram u jġebbidilek. Aw hawnhekk kienet għada ngħidilha jien naqra iktar in the mid-tones. Fil-fatt is-sema ma kienet sewda tuta dal-video. Jekk taraħ dal-video is-sema hija naqra żgħira
in the grey tones. Imma rajni għabajnejna dawn huma 3 bozots, ħanajdulhom bozots, 3 orbs, illi bdew jirrotejtjaw, ġifieri jduru, kien hemm ħin minnhom partikolari ntfit waħda u kif intfit eżatt deret oħra n-naħa l-oħra, ġifieri kienet xi ħaġa illi ma nimmaġinax li l-ebda aeroplan ħajamela, l-ebda drone ma ħajamela, l-ebda Chinese lantern ma ħatamela. Ġifieri hemmhekk ikkonkludejna wkoll illi di hija xi ħaġa anomala. U nista' nikklassifikahha bħala unidentified flying object ukoll, jew objects. Kien hemm xi esperjenza oħra s'issa semmejna 2. Mela, aħna minna 6 sissa. U minn 6 kemm il-darba x'kienet is-success rate? Eżatt, mela minn 6 kellna 4 illi kienu successful. Ħanajdu 3, għax issa ħanuri video ieħor. Mela, dik kienet il-5 event, ġifieri mhux di ta' nhar is-Sibt li għadda, imma ta' xi xarejnu ħanajtek jew xar u nofs ilu. Iktar ta' xarejn ilu għax in between kont sifirt u ma stajtx nagħmilha. Għall-inqas Marzu ma kontx għamil dik kienet l-event ta' frar. U di bażikament arġajna ltqajna, konna grupp ma kienx kbir ħafna, jekk mhux sejjer żball konna xi 13 jew 15, insejt kemm. Għal dak il-bar ta' frar, għanajlek kontu ħafna ġifieri. U niftakar kien il-Bart Mirko ta' ġifieri, kien il-Bart li jiena labta tal-hero ma lbisx ħafna u qed ngħidlek irżaħt. U da bdejna t-tons, ġifieri il-video ma feħx sound, jew l-inqas mhux ħajjinstama sound, imma kieku hemm is-sound fih taroh fuq YouTube dan il-video, jgħadhom jinstamaw it-tones. Iġi dan laqas il-meditation session għadna ma għamilna aħna, dan għadna fit-tones. Għadin fit-tones li dak il-ħin inti tkun għadek ma tħalċ in the meditative state, nkunu għadna bajnejna miftuħin, kważi tkun għadek qed palla ħrajtek, u il-maħna żewġ tidwal jimxu wara xulxin at a very high speed, ġifieri, satelliti ma kienux, aeroplani ma nimmaġinax li kienu, ħanur il-video. Dawna ma kienux satelliti, dawn bdew jimxu dak l-speed, ġifieri mhuwiex ta' satellita. Anke kienu close wisq biex ikunu satelliti. U Starlink ma kienitx għax ma kienx hemm qudiemhom u warajhom. Aeroplani ma nimmaġinax li kienu laqqas, għall-inqas jiena fuq il-flight radar, ġast biex kunu tafu xi ħaġa oħra. Il-flight radar m'hemmx għalfejn tiċċekkjah dak il-ħin. Il-flight radar tista' tieħu il-date and time stamp tal-video. U hawnhekk qegħdin naraw 22 ta' frar fl-10 u nofs neqes 5. Jekk inti tmur fuq il-website tal-flight radar, tista' you can go back in time. Issa, jekk qed inti nnotaw anke dawn id-dwal, f'ċertu punt anke slowjaw, u kien hemm ħin fejn anke waqfu. It-tnej li huma, daw kienu synchronized, daw bdew mixjin flimkien. Tajjeb li ngħid ukoll li din mhux jien rajthom l-ewwel. Dak kien hemm kollega tiegħi li xtaq jiġi magħna, kollega tax-xogħol, u waqt li konna qegħdin nisimgħu it-tons konna diġà qegħdin bil-qiegħda, da letteralment qam jiġri qabad jgħajjed u qalli kit. Ovvjament rajni jom u kelli ċans nixbidhom. Jekk qed tinnotaw f'daqqa waħda m'għadhomx jiġru wara xulxin, waħda minnhom waqfet u l-oħra baqgħet sejra. Jiġifieri hemm moviment anomali wkoll fija l-biċċa tax-xogħol, anke kien hemm mument kieku bqajt għaddej bir-recording, imma rajthom jiffejdjaw waqaft, illi ta' quddiem ġriet iktar u d-distanzjat ruħha minn ta' warajha. Ġidika kienet oħra li jiena nikklassifikahha bħala ħanajdu l-inqas waħda importanti mis-sightings, mill-4 sightings, imma klassifikajta bħala UFOs. U bħala kulur kien l-istess kulur orb orange, jisa kien differenti? No, daw it-tnej ma kienux orange. Daw kienu very bright, bluish green.
Sfortunatament. Xorta kienu differenti mill-istilel li kien fil-background. Ejja. Bħala kulur. Stilel Mirko ma jimxux. Le bħala kulur u kollax, dik xi ħaġa għax inti meta inti tara xi ħaġa qed timxi speċjalment in a straight line, f'eżempju meta nkun hemm C5 u qed niffilmja xi ħaġa, jien nibqa' nsegwiha biex narak forsi x'tibdel il-moviment jew. Imma qed nipprova nara x'qed tkun biex inti actually mill-ewwel tajt tara dik jista' jkun differenti u l-kulur qisu l-unika ħaġa li nista' nara bħala li tkun differenti sija fl-ewwel video li tellajtu u sija meta rajt jien bajnejja kienu orange. Dik l-iktar li nista' u kienu ħafna orange mhux ftit fis-sens vera tarhom differenti mill-background tal-istilel. Minn 4 sightings, 3 orange u dik kienet l-unika sighting li ma kienitx orange. Kienet li nista' niddiskrivija bħala blue with a hint of green. Issa, sfortunatament, jiena night vision tiegħi tixbed kemm bil-kulur, kemm bil-black and white, imma bil-kulur inti jkollok ħafna pixels. U inti meta jkollok ħafna pixels, taf titfixkilhom ma' stilel u oġġetti oħra. Ara nħobb neqleba bil-black and white u nollila il-kontrast. Għax jiġri inti dak kollu li huwa color fragments jiġi black and white, jiġi jiswed, ma tibqax taraħ. Allura inti ikun hemm separation bejn stilel, fragments tal-kamera stess tas-sensor. Meta neqilbu black and white jiena nkun nista' nara naqra iktar kontrast. Ovvjament by time dejjem qed nitgħallem xi ħaġa ġdida. Tajli xi tallimt minnha dil-biċċa xogħol. Tallimt illi meta nara sighting, nibdija bil-kulur u mbagħad neqlebha bil-black and white. Ħalli mbagħad inkompli nibqa' għaddej nixbed bil-black and white, imma at least ikolli reference point. Pereżempju inti saqsejtni x'kulur kienet. Li kieku jiena insejt u qed nirreferi għal video biss, konna ngħidlek Mirko nsejt. Imma dan niftakar li kienet għax kienet l-unika waħda. U di ħaġa oħra issa tajt insejt. Nisidok Madonna kif tinsa. Jena, eżempju, għadni kamat l-ekin stess ma tari jimbajnejja, l-għana fekkux neqas li ta' tinsa. U vera fucking faċli tinsa. ħafna faċli tinsa. Jek ma t-rekordjomx. Ija. Ħajlek għal-fejt tinsa. L-ewwel nett inti waħda mill-affarijiet li jiġrilek hija l-eċitament. Meta tara xi ħaġa bħal di, mhix ħaġa ta' kuljum. Llum anki tara sfur u Malta ma tantx narawha safar ħanajtek. Ma llum anki tara sfur naqra żgħira eżotiku. Kważi wkoll neċċita ruħi. Kieku nara pereżempju vulture jiena li qatt ma rajt vulture hawn Malta ma kien hawn vultures hawn Malta naf. Jien ħaneċċita ruħi wkoll kważi nippanikja u kieku tiġi tgħidli isma' daqs kien fih, jiena ħanajdlek kien fih daqshekk. Mentri jkun fih daqshekk għax inti l-eċitament moħħok. It plays tricks on you. Sawa. Bħal meta jiġrilek xi ħaġa anomala, inti taf tħalli barra ħafna u taf iżżid magħha wkoll, ġifieri bekk jien I question myself. Anke li l-nifsi ma noqgħodx fuq dak li nesperjenza jien, speċjalment jekk ma tkunx irrekordjata. Fil-fatt hemm YouTube channel m'għandux x'aqsam xejn ma' das-suġġett. Imma n-nies toħ challenges jgħidu l-eżempju Penguin Mickey Mouse by memory. Jew Penguin Popeye by memory. U ġifieri kultant jaffiġhom inti meta jiena f'moħħi naraħ il-Mickey Mouse imma meta actually tiġi biex tiddeskrivih x'inhu liebes dengeri qalziet għandu demp alla widneħ kif qegħdin. Ġifieri issa Mickey Mouse hija xi ħaġa ikonika. Mhux hekk aħseb wara events ta' darba ngħidulhom jiena. Fil-fatt hemm dik li tissejħ il-Mandela Effect. Pereżempju inti semmejt id-dangeri. Kieku kelli npinġi l-lum li naf, imma li kieku ma nafx bija di tal-Mandela Effect, bid-dangeri kont npinġi. Di bħal tal-Monopoly Guy, bil-monokil. Kieku kelli npinġi u ma nafx bil-Mandela Effect jien, naħseb kieku saqsejtni, ma nafx bil-Mandela Effect u tajli isma pinġi u li kont npinġi l bil-monokil. Għaliex, għax in-nies jassoċjawh ma il-Mr. Potato li huwa bil-monokil. Għal xi raġuni għax bl-istess topħet. Għaxin anki dik tal-Mandela Effect hemm teorija tagħha li ma rridx nidħol fiha ta'. Imma wkoll naħseb li il-moħħ iġalek tara u timmaġina affarijiet li ma jkunux hemm.
xi ħaġa relatata ma' daw l-affarijiet ma' sightings. Ġieli kont qiegħed hemmhekk jiena. U jkollok is-sħab, u sħab ikun miexi. Ejwa. X'jiġrilek? Tibda taħseb li l-istilla miexja. Anti, għax aħna li namlu we fix our vision on something which is static. Issa, meta inti you fix your vision to something that is static, l-oġġett li inti qed tħares lejh in the peripheral view li huwa miexi, once li fokajt fuqu, tibda tara l-static object miexi. Iġifi, aħna għandna parajnejn. Sawa kieku aħna konna bajn waħda differenti. Ma aħna għandna parajnejn. Meta inti your eyesight focuses on something static, tibda tara dak li hu miexi. When you focus on something that is moving, dak li huwa static jibda jimxi, jew għall-inqas. Moħħok jibda jagħmlu jimxi. Fil-fatt kemm il-darba, ara dik miexja. U li nagħmilhom żomm dik stilla għaliex għax imbagħad. Nuħu referenza mill-affarijiet l-oħra. Illi hemm ngħid pereżempju rajt hawn stillaw li jiena minix xi wieħed dilettant tal-astronomija, ġifieri mal-basics kun tafhom office. Ma nafhomx blamment, ġifieri orajt naf x'inhu wara, jien naf x'inhija l-Big Dipper u naf x'inhija dik u l-oħra. U naf fejn Mars u naf fejn Venus, ġifieri imma jekk tiġi orajt nistilla out of those millions of stars. M'intix ħa niġi ngħidlek isma' dak riġel pereżempju, jew isma' dik hija fimt sa Sirius forsi ngħidlek eżatt Sirius. Imma meta ġieli nkunu qegħdin waqt Skywatch, ħafna mid-drabi, ħafna mill-parteċipanti jaraw xi ħaġa li ma tkunx minnha ngħidlek. Issa, mela dik kienet the third out of 5 successful ħanajdula successful replication. Għamilna l-aħħar waħda ġifieri ta' 6th event li saret jekk min isejjer żball ġimgħa ilu. Kien is-sibt. Bħallhom ġimgħa mela. Bħallhom ġimgħa, eżatt, bħallhom ġimgħa. U din id-darba naħseb kienet l-iktar waħda successful. Ħankabbar anketta mnejs ħalli nagħtu naqra żgħira li ma jidhrux orrejt. Mela di Mirko bażikament is-sitt waħda ħan nagħtikom is-setting. L-għonet qed joqrob lejn is-sajf, issa n-nies jibdew joħorġu, n-nies jibdew jagħmlu l-barbecues. U jien ovvjament ma nkunx naf x'ħajsir fil-location u għamilni miġra l-ferħa. F'dak il-ngħidulu parking qabel ma taqbad irdu mill-Vigarju. Post sabiħ interessanti, post li lili affaxxinani ħafna, minn hemm tasal għall-blata tal-melħ, ġifieri nixtieq li kieku jkolli grupp żgħir li ma jiddejqux jimxu u ma jibżawx mill-għoli. Nimxuha u mmorru fuq il-blata tal-melħ nagħmlu Skywatch ukoll hemmhekk. Għax għandi ħbib tiegħi li kont nistat magħhom fil-passat li jgħidu li kellhom esperjenzi anki strambi ħafna hemmhekk. U ta' bażikament organizzajni hemmhekk u kif wasalna fil-post insibu grupp kbir ta' irġiel bil-Land Rovers qegħdin jagħmlu barbecue. Armati kienu, Armati sa' generators kellhom. Bid-dawl alla jibdel il-kulur. Sgur. U jien ħankun onest miegħek jiena ħadd qata'. Hemmhekk kif taf inti m'hemmx internet, ġifieri t-3G ma bdiex jaqbad li jew il-5G ma bdiex jaqbad li xejn. Allura laqas reception. Xejn laqas reception ma kelli xejn. Kważi stajt tfejtu l-mobile, ngħidlek kieku mhux għax nużaħ bħala kamera. U bdejt ninkwieta jien imma mbagħad bdejna nimxu l-emmula u sibna roqa ħanajtek naqra għaliha. U kif bdew jiġu l-parteċipanti li mind you konna 24 ruħ. Propja konna 22 imma mbagħad ġew 2 fl-aħħar wara li għamilna C5. U x'ġara, bażikament ipparkejna karozzi u għamilnihom isa barrier, poġġejna bel-qiegħda ġo ċirku, inti kellek il-kamera, il-Blackmagic bil-lenti kemm kienet 1 point. Kelli tnej, kelli waħda 50 mm biex inkun nista' nimxi mal-affarijiet u kelli oħra iktar wide angle. Iktar wide. Xi 17.5 jidilli dik.
right. U jiena kelli night vision u l-binoculars, u l-astronomical binoculars. U da bażikament insomma tajjeb u ħażina minna il-protokoll kollu, il-CA5. Fl-istorbju. Kien hemm naqra storbju in the background, iwa kien hemm naqra mużika, ovvjament inti once li tidħol fil-meditation u jibda jgħidlek you become aware of your awareness, become aware of any sounds in your surroundings. Fortunatament kien hemm naqra sounds, alla forja kienu il-bot minna, u apparti minn hekk kien hemm id-dawl ukoll. Imma insomma minnija. X'ġara? Kien xeba Bart, ma rajna xejn, u n-nies bdew jitilqu. Insomma bdew jitilqu isu għal-ħabta ta' jekk mhux se jersbal l-10 u nofs. Jintlaq xi 11 u nofs. Maximum mill-11 u nofs talaq kulħadd. Bajna 4 min nies. Inti tlaqt l-aħħar wieħed. Ġifieri mill-balk li telqu, int tlaqt l-aħħar persuna. U kienet fadal jiena u 3 oħra. U spiċċajna qadna mpallaw, jiena ma kellix nagħmel da fil-għodu, qed nieħu pjaċir, tipo Bart bdejt inħoss, ma bdejtx inħoss Bart illi ngħid isma' ħanitlaq. U għad ħanibqa' naqra oħra. U da ġara l-istess bħalma ġara l-ewwel darba. Da għandek dawn it-3 min nies qegħdin qudiemi, min jafni jaf kemm inħobb impalla u niprietka. U għax jien nisker, letteralment nisker nitkellem fuq dan is-suġġett, jien hekk suġġett jaffaxxinan naqbad impalla. U dan insomma qegħdin nitkellmu issa, u jiena kont facing lejn Northwest. Jiġifieri miġra l-ferħa facing Northwest qed inħares lejn il-fliegu ħanajdulu hekk. Ġi għandek Malta, tispiċċa Malta, għandek Kamuna, tispiċċa Kamuna, għandek Għawdex. U minn dik id-direzzjoni bdew ġejjin ħafna aeroplani, anke meta kien hemm inti. Bdew ġejjin wieħed, mbagħad jiġi ieħor tarhom navigation lights, tara l-floodlight ukoll, speċjalment jekk ma jkunx facing. Kemm hemm xi 3 stja fl-istess biċċa. Kien hemm 3 fl-istess biċċa bdew ġejjin, ma mbagħad tibda tarhom għaddejjin. Mela kollha l-istess rotta, kollha l-istess. Kollha l-istess rotta, ma tibda taraħ wieħed l-ieħor warajh il-bot u l-ieħor warajh il-bot. U mbagħad tara l-ewwel wieħed għaddej, mbagħad tara l-ieħor, u mbagħad tara l-ieħor. F'daqqa waħda ġara, f'daqqa waħda l-ajruplani. Fatt kien hemm moment fej ħsibna li kien hemm xi ħaġa mbagħad kienu ajruplani. Fatt għandi filmjat jien ukoll. Eżatt, kif kien minnhom. Fil-fatt jiena for reference ġbiet ta' ajruplani biex nara kif jidher. Biex tkun tista' tikkompara. Biex nikkompara. Għax jien ġibt 4 videos hawnhekk, imma naħseb dikinhar ġbiet nikkalkula ġbiet xi 20 video. Mhux għax ġbiet 20 video għax il-night vision qiegħda setjata biex tiġbidlek loop ta' ma nafx kemm il-minuti u mbagħad taqtalek tagħmlhom clips. Minn għalija klip ta' 5 minuti kull waħda. U għandi xi 20. Il-file size tal-fetter titu. Eżatt, naħseb għalhekk. U da bażikament qed impalla jien is-soltu nitkellmu nirrakkuntaw kienu nofs il-lej u 5. U da fil-pront, imma fil-pront Mirko ġifieri da mhux qed ngħidlek dawl wieħed, xalet oħra u xalet oħra. Le dawn immaġin għandek 3 f'daqqa u jagħmlu hekk. 3 hekk instant. U narhom. Jiena mill-ewwel dak il-ħin għattilhom ma minn kont bil-konfidenza nafhom sewwa pa' speċi ma kellix għalfejn qed niddejjaq nur l-emozzjoni tiegħi li qed nippanikja. Għattilhom ħarsu lura. Ħaresna lura 3 l-4 laħna u pa' speċi naraw dawn il-3 idwal kbar ħafna. Xalu flimkien, f'daqqa waħda bdejna naraw dwal minn warajhom żgħar tidher tiffejdja, tiġi tiġri u tiffejdja. Tiġi oħra tinqala minn ġo fiha, timxi u tiffejdja. Nibda nuri ftit videos. Ħanara naqra, ma narax mill-viġin, ħannara kux il-ħinijiet qegħdin wara xulxin. Ejwa, 7, 8, 11 u 18, dawn huma l-clip numbers.
Dan hawnhekk kienet tiġa fejdjat l-ewwel waħda. Aw it-tielet waħda ħanajtek għax jiena t-tlieta rajna flimkien. Imissa iffukaw, innutaw, mhux dawk it-tnej il-kbar biss, araw iż-żar ta' warajhom. Dik kienet l-iktar ħaġa interessanti iktar minn dawk il-kbar. Iktar il-qoddim ħataraw żewġ lens flares jgħidulhom. Bażikament id-dawl jibbawnsja fuq il-lentijiet. Mela, qegħdin taraw dawk iż-żar qed tarawhom mixjin u mbagħad tara deret waħda, ara d-dejja tiġri. Jekk tibqgħu tiffollowjaw iż-żar taraw ħafna ħanajtek anomalies. Ġiri dawk il-tnej il-brajt eventualment jintfew. Dawk baqgħu hemmhekk, Baqgħu statiċi mbagħad. Baqgħu hemmhekk mirkos għall-aħħar. Jiġifieri u tarġaħin minnhom it-tielet waħda raġa' ċalet ukoll. Issa mind you hawnhekk dan qed nixbed bil-kulur. Night vision bil-kulur. Qiegħed handheld. Issa vera l-night vision kamera mhijiex biċċapparat tqil. Imma rajta deret oħra? Mind you, hawnhekk qed niċċekkja jiena il-flight radar ukoll. Ġej hawnhekk ajruplani ma kienx hemm dak il-ħin. Qiegħed handheld qed nipprova nżomm il-kamera stabbli kemm jista' jkun. Biex tara inti tipprożom il-kamera stabbli biex jekk ikun hemm moviment ikollok ma xiex tikkumparaha x'hekk ikun taraħ in isolation ma jirnexx. Deret oħra mirkora ara d-dejja. Tara? Dawn mhumiex ajruplani. Żgur mhumiex ajruplani. U deret oħra, qed taraħ f'daqqa waħda. Da u għandi ieħor aħjar. Issa qed tarawhom dawk ta' fuq dawk huma dawk ta' tuxkasom dawk huma lens flares jgħidulhom sewwa ġifieri refraction tal-lenti tibbounsja mill-lenti għall-oħra. Ġenti fil-lenti kollok ħafna layers taħġiġ differenti. Eżatt. Issa, ir-raġuni għalfejn qed niċċaqlaq ħafna u għandna xi ċitat tuwa xi timpalla. U jiena u nitkellem tri, ovvjament. Għedin il-bot ukoll fis-sens. La stands to reason. Għajjejt. Għalkemm mhuwiex tqil. Għajjejt. Da qed inżomm minn night vision kamera jiena steady kemm jista' jkun u ili ma nafx kemm ili hawnhekk. Da mhux l-ewwel klipp ġifieri. U bħala kulur x'kulur kienu huma? Orange. Da ta' tixkas il-kulur li qed jidru bluish. Overexposure dejjem idher abjad fuq il-kamera. Ġinti ovvjament hawnhekk il-pixelation taqbad lek il-channels tas-sensor. Imma dawna kienu orange, very bright. Dak huwa l-ewwel video. U koll nsaqsik, huma kienu jixalu huma nfushom jew kien hemm qed jirriflettu d-dawl jew kellhom bozza. Le ta' Mirko. Huma bdew jixalu huma. Self-emitting light kienet. Issa hawnhekk ħataraw neqleb araħ. Fil-fatt kif qlibt in-night vision black and white, araw il-kontrast ġara issa. Da ħanajlek, dana tagħna show, hawnhekk meta ċempilt lilek. Ejwa. Għax jiena x'inhofs il-lej ċempilt li inti u kif rajt Kate Lowell kien hemm analiża dejja tiżobb tal-atlaq kmieni żgur. U jiena lilek inċempel għax jiena for a sane reasoning nitkellem miegħek. Jiena ma ħobbx nitkellem ma' nies fuq dawn l-affarijiet bħali jew bħal sajjan tajli għala. Għax we are conditioned, in a way, jien minix daqsek, sajan conditioned. Imminti iktar grounded, iktar sane, u jien qed ngħid, dak il-ħin xatlek għatlek Mirko, show tal-ostja tawna. Alla, issa iktar air show għaw. Jiena xettiku għal-alla, però fis-sens, kieku rajt dal-filmat ġastibtu fuq YouTube, kont ngħid. Ġiġ dozz, ma meta tkun on location. Għattarom kemm qed jinqataw minn ġol kbira. Tkun on location, tara kif vera jimxu l-ajruplani. Filmjajt satelliti, fis-sens, meta tkun hemmhekk ikollok perspettiva differenti, fis-sens kif ma nistax nispjegaħ dal-filmat assolutament. Ma jimxux bħal ma jimxu satelliti. U għandi għalla xi nofsija footage ta' satelliti jimxu. Dik pereżempju dak id-dawl il-bright li kbar wieħed, dik ilha hemmhekk mill-bidu, ġifier
mill-ewwel filmat l-għandi. Ta' minn ngħidu dak li qegħdin jgħaddu ma' nsetti. Ejwa. U ngħidilkom il-pura verità ħataraw minix-xert ekkux wieħed parti mill-erba', ħataraw niffollow wieħed mill-insetti biex jiena nuri li isma' dan huwa insett fil-fatt jidher jifleppja u l-ġwiena. Qegħdin tinnotaw dawk iż-żgħar. Pereżempju araħ dan insett. Dak insetti. Araħ da ħanibqa' niffollow naħseb. Araħ. Da biex nuri qed ngħidilhom ara dan insett. Araħ insetti ieħor araħ pereżempju. Imma l-oħrajn mhumiex insetti dawk l-onet qegħdin il-bot. Jekk qed tinnotaw dak il-bright object hemmhekk li hemm hemmhekk, dak huwa statiku, dak wieqaf. Dak der parti minn tlieta, iffejdjaw tnejn minnhom u baqa' dak. Wara jibdew joħorġu dawn l-orbs l-oħra. Kollha l-istess kulur kienu, kollha orange. Issa meta kont hemmhekk jiena l-ajruplani bdew mixjin from left to right. Hawnhekk qegħdin bil-maqlub from right to left ġifieri. Leħen kien hemm minnhom anke tibda tara. Tnej jikrossjaw il-xulxin ġifieri waħda ġejja mill-right, l-oħra ġejja mill-left ukoll, ġejja għandi filmati hekk. Dan huwa t-tieni filmat, issa mind you da huma 4 minn 20. Fil-fatt fil-folder tiegħi tad-dar qegħdin best. Il-folder label jgħid best. Għax imbagħad l-oħrajn huwa ħanajtek huwa l-istess bħal medin taraw. Hawnhekk kont għadni ma qabbaċ il-bracket ma' night vision. Fil-fatt kien hemm wieħed mill-bracket tal-tripod. Alright. Da kollu handheld li qed tara. Da fil-fatt dal-filmat mhux jien qed nixbdu issa, ħallejtu f'idej wieħed milli kien hemm parteċipanti hemmhekk. Sadattant qabbatt għax ħadd miegħi bracket waħda jien li ċċassat. Allora x'għamilt? Qabatt il-binoculars. Ħallejtilha l-bracket biex ma nitlaqix mal-art mort niġri fil-karozza. U mort niġri. Dan l-insett. U lil-min kelli miegħi il-kar latlu żomm l-istedi tħalt minn taħtu u qed nqabbad il-bracket ġifieri ġol bracket holder insomma biex imbagħad qabbadnija ma' tripod. Fil-fatt jekk jidil sew ir-raba' filmat huwa stedi għax qiegħed fuq tripod. Il-ħin li hemm it-timestamp ta' misfel bottom left dak huwa vera. Ta' vera. Ġifieri min irid jiċċekkja fuq flight radar u issa għandkom il-location għandkom il-ħin. Irid infakkar ukoll l-event saret on the 19th. Hawnhekk għandna 20 għax qabes nofs il-lejl. Għax jiena l-ewwel żball li għamilt mort fin-19th. Mbagħad ftakart li kien qabes nofs il-lejl, ma bdejt infittex nofs il-lejl ta' 20th. Dik hija xi ħaġa oħra li ovvjament daw pereżempju jiena m'hemm spjegazzjoni għal dak li bdejna naraw. Qegħdin tarawhom mixjin lemmu law tikber tiċkien tiffejdja. X'inhu huma daw? Naħseb hawn qed inqabbad il-bracket naħseb. Insett, da farfett. Jiena l-ewwel filmat li rajt dan u qed nara fuq il-mobile. U fil-fatt bagħtlek dak xillostjot li leħet li tixkax dak insett. Għax kien hemm anke filmati oħra fejn dieru ajruplani ġbitthom ukoll biex jiena jkolli referenza. Pereżempju rajta di. Fade in, fade out, issa hawnhekk sħab ma kienx hawn. Le hemmhekk dakinhar ma kienx hemm. U jidher li mhux sħab għax kieku jiffejdja peċċjatura mhux. Peċċjatura proset eżatt. Apparti li jekk qed nara sew fin-night vision tista' tara anke il-haze tal-light pollution ġifieri. Ejja, ekku. U qed tara l-horizon jekk qed nara sew il-horizon insomma l-irdum insomma mhux il-horizon qed ngħid. Pereżempju ara di oħra. Fade in, fade out. Dan huma filmati li sissa għadhom ma ntwerew imkien ħlif fuq iċ-channel tagħna ta' YouTube li ovvjament sissa m'għandniex dawk il-followers kbar illi però kien hemm kummenti fuqhom. Ejwa kien hemm kummenti anke. Dan huwa mqabbad mal-bracket. Ma tripod, skużani. Fattara kemm mustedi dal-video. Da bqajna sejrin hekk Mirko qisu sa sijana eskwarta fil-ħodu.
Ġifieri dejma kienx xi ħaġa ta' 10 sekondi li tista' tkun anything fis-sens kellek ċans ta' tanalizza u tiddissectja speċi. Ara, bdejna 0-0-4. Tiġa 0-0-0-30. Jiena ġibni f'diffikultà ġifieri fil-matek. Jaħxi li moħħi ġifieri. Jiena Mirko daqshekk xettiku. Tajli alla xettiku inti jiena daqshekk xettiku għax jiena nħobb. Illi inżom saqajja mal-art. Però dal-li għedin naraw hawnhekk huwa mhux xi ħaġa konvenzjonali żgur. Ġieri hawnhekk qed naraw xi ħaġa li hija anomala. Issa jiena I'm not claiming it is extraterrestrials, it is angels, demons, alla jinnaf semmi dragoni. I'm not claiming, I'm not putting a label. Jiena the only thing I'm saying is that it is anomalous. U apparti minn hekk hemm il-vantaġġ li tista' telimina ħafna affarijiet. Ajruplani kien hemm kemm trid kien hemm ajruplani, imma dik il-formazzjoni Mhux aeroplani Mirko. hemm ħafna eżempju jgħidulek drones. Alright, drones, ħankun daqsxejn x'ismu tagħna daqsxejn biased. Ma ħanenalla minn 6 darbit 4 darbit kien hemm drones fis-sens U dik il-kwantità. tara darba. Jiena f'dal event jiena qoddejt l-irnexxi li notjien in the frame of ġo dak il-biċċa frame ta' night vision. Għax jiena tinsiex, sfortunatament, peress li kont qed inżomma handheld, għajnejja bdejt inħares ġo l-screen għax kienet jiġri barra mill-frame tal-screen, ma kontx naf x'inhu jiġri. Mument minnhom għaddejt 11. At the same time, ġifieri. Hija, mela, in the same frame. U kollha moving. Kollha minn sejjella, u ġifieri mhux qed inħallathom ma' stilel. Ara Mirko, sa pereżempju xi ħaġa bħal lijek. Ġejja minn xejn. U kellha isa tejl warajha. Xi ħaġa li bdejna ninnotaw hija li kellha tejl warajha. Isa tidregja xi ħaġa warajha. And then it fades out. Ara ġejja l-oħra. Taf kemm kienet ilha hemmhekk dik id-dawl statika abdet timxi. Faded out. Ġejja l-oħra minn warajha. Innutaw, per eżempju, hawnhekk ara. Tara? U nnutaw di. Waqaf. Imma kieku tarġaw tarawhom il-videos li qegħdin fuq il-YouTube tagħna fuq iċ-channel u nistedinkom ġifieri tiffollow jew anki u tissubscribe jew. Sissa kull manna 75 followers fuq il-YouTube channel għax hija prattikament xi ħaġa ġdida, ma fuq il- Bħalissa aktar qiswa arkivju aktar minn xejn bed Eżatt, iktar arkivju. Mirko, jiena ħanajlek, naħseb li di 6 time kienet ir-replikajnija naħseb xorta għadu mhux biżejjed, tifhimniex ħażin. Però naħseb the 6 time kienet the most successful. Issa tajli allura inti qed tajt qed waħħal fis-CE5? Ma nafx, ħanarġa' ngħidilek fit-18-il sena bejn l-ewwel UFO li rajt u s-sena l-oħra qatt ma rajt xi ħaġa bħal di. Kemm ili nagħmel is-CE5 li kważi jien qed nikkonvinċi ruħi li mela taħdem. Tajli taħdem sa tej wara, ma jien naf. U nagħti parir il min jixtieq jiġi vera jkun hemm il-bard, ma tit il-paċenzja, u kommettru jekk once li tkun hemm tajt fuck it. Sa ġib kutra. Taf kif naraħħa Mirko. Every event is successful. Anki jekk ma naraw xejn, tajli għala. L-ewwel net, you network with like-minded people. You share experiences. Għax dana mhux kulħadd għandu vuċi u mhux kulħadd forsi għandu l-outlet biex isemma leħnu. U forsi mhux kulħadd ikollu ħanajtek il-kuraġġ il-lider fuq podcast, television, whatever. Per eżempju, aħna għandna nies li ma jkunux xerrudu jidru, palma taf inti. Aħna per eżempju, kontat UFO Malta qegħdin tnejn in-nies. Dejjem wiċċi taraw fil-verità mija hemm persuna oħra li ma jixtieqx jidher u jien nirrispetta l-opinjoni tiegħu. I mean, m'hemm xejn ħażin fiha. X'ikun hemm ċirkostanzi li n-nies ma jikkonsidrawx u Mhux hekk. Kultant tajt għall-awer titnitfa' wiċċi hemm barra.
Mhux kulħadd joħodha l-istess. Jiena Mirko, jiena taf kif inqisa, jiena n-nies illum il-ġurnata jafuni minn tfuliti dejjem nitkellem fuq dawn l-affarijiet, jiena anke meta kont żgħir. Meta kont l-iskola kien hemm min anki jitsikni b'daw l-affarijiet. Fimt kienu jgħiduli għax inti dejjem titkellem fuq dawn l-affarijiet. Alright, sorry, jien ma nafx nitkellem fuq futbol, ma nafx nitkellem alla fuq tennis. Fimt, minix dilettant ta' dawn l-affarijiet, jiena tini nitkellem l-unika affarijiet li naf nitkellem fuqhom huma arti, huma l-paranormal inkluż l-ufoloġija, jien naf hobbies li għandi, jien naf films, cartoons, mhux qed nistħanajt għadni nara cartoons għallum inġemma ġifieri anke l-istatwi, l-lob għax jiena kont gamer ukoll. Jiena ma nġemma statwi m'għadni nara sal-lum ukoll cartoons. Eżatt, ġifieri xi ħaġa li ma qgħodx nistħanajda jien. Jien naf armi nħobb ħafna kull tip ta' arma ġifieri minn musa, whatever sa kanun. Ġifieri jiena jaffaxxinani da s-suġġett, ħafna jaffaxxinani ġifieri, però I don't approach it f'sens li jiena dak kollu li nismaw li nara ħanemnu 100% għax imbagħad jekk jiena ħanidħol f'nemmen, ħanidħol f'dik il-fidi. U fidi hija xi ħaġa li jiena qatt ma kelli fis-sens. Jiena għandi fidi ta' ħafna affarijiet. Għandi fidi li hemm xi ħaġa tismani, għandi fidi li jien għandi kuxjenza, għandi fidi li jien għandi spiritu, għandi fidi li jien għandi għax huma affarijiet li nħossom. Issa, però it lacks the proof, the scientific proof. Jiena ħanarġa' ngħid il kulħadd mhux ħadd nidejja jien m'iniex xjenzat qatt ma studjajt xjenza, għandi moħħ biex naħseb, naqra ħafna kodba ta' xjenza, ukoll ġifieri l-kodba ta' Stephen Hawking kollha qrajthom, kien hemm momenti fej ma kunx qed nifhem x'inhu jikteb, x'inhu jgħid, imma mbagħad you start joining the dots. Tibda. Ma tix kun xjenzat biex tifhem il-kodba ta' Stephen Hawking, you start joining the dots. U tibda l-lum bl-internet tfittex u tkun taf x'inhuma. Imma jiena naħseb jew anzi iktar minn naħseb naf illi teżisti an invisible thread. Skużawni ngħid ċertu kliem bl-Ingliż. Ma bil-Malti. Ma ċertu kliem bil-Malti issa ma nafx kif. Ħajta invisibli. Ħajta invisibli. An invisible thread bejn l-affarijiet kollha, ġifieri. Aħna mdorrijin in a three-dimensional universe. Sewwa ġifieri dak li qed taraw hawnhekk dal-mikrofon jiena huwa kollu magħmul minn fl-aħħar mill-aħħar huwa enerġija. Sewwa. Is-inti għandek kutara in the molecular level tal-oġġett. Barra il-molekul għandek l-atoms. Barra l-atoms tidħol iktar into deep, ħatibda tara subatomic particles. Fl-aħħar aħna nistgħu naraw il-quarks, dik li jissejħu quarks. Ġifieri l-aħħar ħaġa nistgħu naraw hija l-quarks. Illum skoprew illi dawn il-quarks ukoll bejniethom jew ġo fihom għandhom strings isejħulhom. Iktar ma ħanajdu la strings għax Issa it-teorija main bħalissa però hemm ħafna xjentisti li anke huma mainstream li qishom qed jaqtgħuna allura minn għax inti għandek it-teorija li teżisti mill-ħamsinijat u prattikament iktar qisu għax inti x'ġara dil-string theory ħanipprova nissemplifika għax qasjena ma nifhemha 100%. Però ta' mhux daqshekk. Inventaw framework matematiku biex taħdem u issa qed jippruvaw jawġu r-realtà biex tiġi taqbel mal-equations mhux bil-maqlub. Allura hemm ħafna affarijiet li qisha għax inti x'jiġri meta inti qed tivvinta tajt string theory ma toħloq l-equation. L-equation qed hemmhekk biex tagħmel prediction. Meta ma jirnexxilekx tagħmel prediction through mathematics, allura għandek jew xi ħaġa ħażina fl-equation jew it-teorija kollha ħażina. U dik string theory s'issa falliet ngħidulek biex tagħmel ċertu predictions. Li rrid ngħid hija di ara Mirko, illi jeżisti xi ħaġa illi aħna jien inħares lejn id-dinja jew l-univers, anzi bħala akwarjum. Illi aħna ma nafux illi qegħdin ngħixu ġol ilma. Illi kif jiena ftaħt ħalqi u tkellimt,
jew bassejt, rajt qed toħloq wave. U din il-wave qed iħossa kulħadd kull min qiegħed dan l-akwarium. Jien anke l-ispazju hekk nara, is-sem hekk nara, qisu hemm an invisible gel. Sak inti għandek akwarium mimli bil-ġell. U dak kollu li hemm in between bejn oġġett u ieħor, għalkemm aħna ma naraw xejn u ma nħossu xejn, imma hemm xi ħaġa. CE5. X'inhi jeżistu jien naf CE4, CE3 għax l-isem vera marketing-wise vera kakka ġifieri. Mela, ara. Fis-60s, 70s kien hemm dak li jissejjaħ il-Project Blue Book, immexxi minn Alan J. Hynek, u da ikklassifika sightings minn close encounter CE, close encounter of the first, second, third and fourth kind. Issa, close encounter of the first kind huwa meta inti għaddej miexi fit-triq, għaddej bil-karozza, tippassiġġa bil-kelb, u tara xi ħaġa anomala, ġifieri mhux qed ngħidu rajt ajruplan, li inti meta teskludi kollox huwa xi ħaġa anomala bħalma bdejt nuri hawnhekk. Daka kemm tara d-dawl fis-sema jagħmel ċertu movimenti strambi u ma tara xejn iżjed, dak huwa classified bħala close encounter of the first kind. Second kind huwa meta inti iħalli marka fiżika, per eżempju jew fuq l-art, l-lum ħoppu jużaw jagħtu eżempju ta' crop circle, u rajt għandi ċertu xettiċiżmu fuq ġifieri. Meta jagħmel alteration fl-ambjent. Eżatt, iħalli xi radiation per eżempju, iħalli xi physical marks, per eżempju landing, jinnaf ground impressions. Dak huwa close encounter of the second kind, CE2. CE3, il-famus film Close Encounter of the Third Kind, meta inti, apparti mill-li tara l-oġġett, għanajdullu UFO, tara anki entities, physical bodies ta' għanajdullu dawn li alieni, publikament sejħulhom alieni jew inkella extraterrestrials. Li again jiena ma nillimitax li l-nifsi extraterrestrials. The fourth kind huwa meta ikun hemm abduction. Issa, physical abduction, mental abduction, għanajdulu issa jgħah abduction. X'ġara? Eventually, fil-futur, ġifiri wara s-60s u 70s, kien hemm dan il-tabib, Dr. Stephen Greer, għandi ċertu riservi leħ, namela ċara. Jien ukoll kultant nisma' jgħid affarijiet fuq podcast li huma ma' minn fej jitkellem ċertu ċertezza jiena jdejjaqni li jgħid pereżempju dawn huma kollha benevolenti, kif taf. Pereżempju dawna ġejjin minn dik il-pjaneta, kif taf. I mean, jiena meta nibdew nitkellmu b'ċertu ċertezza fuq dawn l-affarijiet jiena ddejjaqni. Right? Titlifhom in-nies naħseb. Hemmhekk titlifni lili. Jiena rrid inżomm saqajja mal-art u ngħid illi orajt rajt xi ħaġa stramba, nammetti li kienet xi ħaġa stramba, once li napplika Occam's razor u ngħid isma' mela dimmiex, u mbagħad nasal ngħid li isma' it's something anomalous. That is, l-abduction hija l-fourth kind u l-fifth kind hija bażikament xi ħaġa li ħareġ biha Stephen Greer li u jħobb sejħela human initiated contact. Ġifieri, human initiated contact x'inhi? Li inti taqgħod grupp ta' nies. Kbir, grupp żgħir, grupp kbir, whatever. Tagħmel differenza kemm ikunu nies? Ma naħsibx Mirko, għax ħanajlek x'naħseb. L-intenzjoni ta' mitruħ hija aħjar mill-intenzjoni ta' grupp ta' 18-20. Inti ma tafx l-intention hija, ma inti ma tafx l-intention tal-grupp li għandek miegħek. Sewwa, jiena nħobb insejjaħlu research team. Issa. Fil-fatt ħan nispjega l-qoddim x'inhuma l-proġetti futuri. Mela ħana bħalissa din nistidnu n-nies, it's open to the public, jista' jiġi anyone anke minn ma jiffollowjax il-paġna. Kurżi taħħa telbek, forsi tkun naqra interessat, ma tkunx titturi tiffollowja. Fil-fatt kien hemm ġi u ma kienx jiffollowja l-paġna naħa darba. Eżatt. Għadana bażikament inti jekk l-intenzjoni ta' dik il-persuna qiegħed hemmhekk f'dan il-grupp f'dan iċ-ċirku
u ma tkunx l-intenzjoni bħal-mija tiegħek, inti dajja jiddisraptja dan il-meditation session, ġifieri. Għax it-teorija tajlek illi inti you are expanding your consciousness waqt li qed timmedita. U once li inti tibda t-expandja l-consciousness tiegħek, the consciousness of the group, inti ħatamel qisu speċi ta' remote viewing. U għed tistieden daw ħajdulhom entities, daw il-beings. Minn hemm barra dax it-teorija, mhux qed ngħid jien teorija. U għed tistidinhom, u għed turjhom, issa qed ittihom il-coordinates ta' fejn qiegħed ir-research team tiegħek. Fil-fatt hekk jagħmel fil-guided meditation, iġalek tivviżwalizza ħafna fejn qiegħed u fejn tixtieqhom jiġu. Eżatt, fil-fatt fil-recording li għandna aħna li hija ta' Stephen Greer, jgħidlek illi inti l-ewwel tibda tivviżwalizza l-barra mid-dinja tiegħek. Timmaġina l-Milky Way, u mbagħad nidħlu fis-sistema solari tagħna, u mbagħad inti you work in reverse, inti qed tgħidilhom isma' aħna qegħdin ir-research team tagħna qiegħed hawnhekk on this continent jgħid. Issa aħna l-kelma kontinent aħna ngħixu ġo gżira. Eżatt. Fil-verità jiena nixtieq illi issa ħanajda l-qudiem. Aktar ambjentata lejn l-Amerika bħala ħsieb. Eżatt. Anzi, fil-fatt anke waqt il-recording jgħidlek, if you encounter an extraterrestrial being, li dik hija xi ħaġa li jiena tweġġani, li kważi jiena tiddisraptjali. Hemm żewġ momenti fejn jiddisraptjani dak il-guided meditation, meta jsemmi l-kelma kontinent għax ġo moħħi nibda ngħid kontinent, l-aħna gżira. Hemmhekk jiena tilifni. U meta jgħid tiġrili fil-fatt għax jiena kont qed nifilmi dak il-ħin. U jiena nibda nivviżwalizza x'inhu jgħid xorta. U meta jgħid il-kontinent, nintilef għax qed nimmaġina l-Baħar Mediterranu fejna l-Afrika u fejna l-Italja, alla dak il-ħin. Dak il-ħin jitilfek. Allura il-pjan il-futur li issa ħanitkellmu fuq huwa li ħanikkustomajżjaw dik il-guided meditation. U da bażikament inti l-ewwel tibda qisek tivviżwalizza outside our planet. U bad inti you work in reverse, ġifieri tibda tmur lura u issa qed ittihom il-GPS coordinates ta' fejn qiegħed inti. U inti li qed tagħmel bil-C5 qisu qed nimmaġinaħħa jien li you are serving as a beam, as a beacon, as a GPS location. Isek transmitter. Isek transmitter, aħna transceivers. We receive and we transmit. U da bażikament inti da żviluppa dan u jsejjaħlu protokoll, proċedura. U dan fuq l-application itik tones li skoprejt ġifieri dan huma tones ta' C u G, E u G. Nsejġ kienu ma' notiri li tista' terreplika fuq kull strument. Eżatt. At different speeds. Miktar tons imma dak. Miktar tons fuq l-application, imma u bħala guided meditation. Dak il-tons li ntużaw għax u jgħidlek isma' uża daw it-tons. Eżatt, imma tista' tuża pereżempju hemm ta' Mount Shasta, hemm tal-piramida pereżempju hemm. Għajdulhom kif minn fejn ġew daw it-tons. Ija, mela, it-tons li qegħdin nużaw bħalissa dawn il-famużi żewġ noti u xek noti playing at different speeds. Huma magħmulin minn jeżisti apparat li inti tista' tqabdu ma' werqa ma' siġra ma' mushroom ma' fungus u daw dejjem frequency, dejjem elettriku ngħidulu hekk. U huma jitranslate jawha into musical notes. U daw il-musical notes jiġu irċevuti ġodin l-apparat at different speeds. Daqqa per eżempju naf ma nifhimx fil-mużika, iktar inti tista' tgħidli, imma daqqa per eżempju tiġi received bħala jinnaf speed mod, f'daqqa waħda hija ġelli speed u so on and so forth. Imma dawn it-tones interpretation ta' dak it-ton fil-verità. Dawn it-tones partikolari jsejħulhom crop circles għaliex għax huma meħudin minn crop circles li saru ġol Ingilterra, li nstabu ġol Ingilterra. Bażikament qabdu dawn il-crocodile clips mal-stems ta' dawn il-crop circles, li kullem ġo crop circles, u daw translate jawhom f'dak it-tip ta' tones. Issa,
L-idea hija li inti iddoq dawn it-tones qabel il-guided meditation u ddoqhom fuq speaker. Għall-inqas Stephen Greer meta jħodlok 3,000 euro, 4,000 euro, mhux kemm qiegħda biex inti tmur tipparteċipa f'dan is-CE5. Ostja ġifieri huwa CE5. Il-qaddisa Madonna. Mela 4,000 euro. 4,000 euro joħodlok, aħna mindju, aħna ma noħdux 1 cent. Anzi, jekk tmur hemmhekk tuħu l-croissant. Żgur. U l-ħelu. Kenna min ġifieri parteċipanti għax tal-ġenne ġifieri nista vera. Kenna per eżempju il-Charles ħabib tagħna u l-mara tiegħu ġabunna croissants minn per eżempju Damien per eżempju he makes sure li l-zokkor ma jinżlinniex ġifieri ġib il-wine gums ġifieri gummy bears. U insomma kun grupp ħelu ta' ġifieri aħna dejjem ħadna pjaċir kull meta morna. U da bażikament iddoq dawn it-tones u mbagħad wara tibda din il-guided meditation li toħodlok 23 minutes del-guided meditation. Inti bażikament poġġi f'ċirku timmedita bħalma jimmeditaw ħafna nies, jiena l-ewwel wieħed jiena nimmedita pereżempju kważi kuljum jew kuljum ħanajtek. Xi ħaġa li nixtieq ngħid fuq il-meditation hija li l-meditation mhijiex inti tpoġġi in the lotus position. Le, dik hija. U toqgħod hekk ħafna minn idea żbaljata tan-nies ta' xi meditation. Il-meditation hija li inti ssib ħin anke 20 minut, anke nofsi, anke siegħa tpoġġi għal kwiet id-dar jinġeli għamilta fil-break tax-xogħol. Jekk pereżempju jiena naħdem ħafna mid-dar u jiena jkolli nofsija break, ngħid ħammur naqbad il-qtates jew ġeneralment jiġu huma, nintafa' naqra fuq is-sofan jew fuq il-mejda ta' kċina u noqgħod relax ġifieri u I cancel mhux thoughts għax inti il-meditation in-nies jaħsbu li inti ma taħsibx. Il-meditation inti moħħok huwa xadina, ħin kollu qed jaħseb. Inti t-trik tal-meditation huwa you don't linger on one thought. Ġifieri jekk jiena f'daqqa waħda laqta għajnejja u ġini f'moħħi Mirko, jien m'iniex ħanagħmel nofsi naħseb fuq Mirko. Warajt għadda Mirko, okay Mirko, move on. Isek qiegħed, jiena nħobb insejħela isek qiegħed. Fuq il-bankina bel-qiegħda qed tħares lejn it-traffic. Ma tħares lejn karozza ħamra u tibqa' sejjer tħares lejha. Tħallihom għaddejjin, ġifieri you let your thoughts flow by. As if you are on the river. Ġifieri qed tara river għaddej. Se qed tosserva l-ħsibijiet tiegħek. You become aware. You become aware. Dik hija l-kelma. You become aware of your awareness. Sewwa. Fil-fatt Stephen Greer iħobb isejħilha cohesive thought sequencing. Ġifieri inti hemm set taħsibijiet waqt din il-meditation. Għalhekk qegħdin ngħidu inti l-ħsieb li inti qed timmaġina x'hemm barra. Once li tivviżwalizza u sib xi ħaġa, dik ix-xi ħaġa tturija qed timxi bil-GPS lura, mela jiena wasalt sa Mars pereżempju, issa ħanorik lura I walk back into my seating position fejn qiegħed ma' research team tiegħi. U dik hija bażikament is-CE5, dak huwa protokoll. Aħna ovvjament qegħdin insegwuh għala lettera. Mingħajr ma nafu what's behind it. Issa, x'qed jiġri bħalissa fid-dinja tal-lum li ilu jiġri dal-aħħar 6 snin. Mela, l-ewwel nett jiena ma nagħmilhomx id-dati kombinazzjoni. Jien ġeneralment qiegħed subscribed fuq email list fejn ħafna nies jagħmlu il-CE5 fl-istess ġurnata. Issa l inti ħatajli, orajt inti tgħix Malta. L-Amerika għandek 12, 13, 11, 10 hours differenza jiddependi l-istat fejn qiegħed. Malek Stephen Greer qiegħed California jidilli li hemm xi 12 siegħa, pereżempju qed ngħid. California hija tudi far west tal-Amerika. Kif inti qed tagħmilha fl-istess ġurnata ma' Stephen Greer, grupp tiegħu, u inti minn Malta qed tagħmilha fl-istess ġurnata meta tagħmilha fl-10 ta' billej. Forsi huwa jagħmilha fl-istess ġurnata ma fit-8 ta' filgħodu. Dak huwa xi ħaġa li jiena I keep in consideration, imma qed nipprova nikkombinaħħa mad-data fejn jagħmluha ħafna nies. Għax x'jiġrilek.
Immaġina d-dinja qisha bozza. U inti għandek bozza 6 watts per eżempju, għandek bozza tixal. Kull jum tixal 6 watts per eżempju din il-bozza. Mela inti f'daqqa waħda għandek grupp kbir ta' nies madwar id-dinja din jagħmlu din is-CA5. Din il-bozza f'daqqa waħda ġiet minn 6 watts tala tal-60 watts. Oh, it's brightening, huwa ikbar id-dawl. Allora l-beacon huwa ikbar. Għandek lighthouse u l-lum f'daqqa waħda minflok xal bozza waħda tal-lighthouse xalta xar bozzot. U għedin niprofaw nesperimentaw b'dan it-tip ta' mod. Ovvjament, dimi xjenza, ma nafux xaħna namlu. Għax dan Mirko ħanajlek, meta dini it's a pseudoscience, meta inti qed tesperimenta fuq xi ħaġa. U qed napplikaw ix-xjenza tagħna li nafu aħna tal-bniedem tal-lum. Forsi aħna din nippruvaw nkejlu karozza banana. M'għandniex lodda biex inkejlu. Għax qed nagħmlu llum qed nużaw banana, din nużaw għallaċ tuffieħa. Waqqasna forsi qed inkejlu. X'qed inkejlu, ma tafx qed titkejjel. Ma tafx hekk dak kollu li qegħdin ngħidu llum kemm inna sija u kwart impallaw hawnhekk huwa kollu bullshit. U dan qed jiġri b'kombinazzjoni. Imma ħanerġa' mmur lura għal dak li għad fil-bidu. Għamilt 18-il sena ma nara UFO u jiena mdorri nħares lejn is-sema. X'ġara kemm ili nagħmel is-CA5 rajt 4 darbiet oħra. Issa qed ngħid UFO. Għax it is anomalous, it is unidentified. Ħafna nies inklusi jiena ġifieri saf tisnilu kif tisma' UFO, jew ħaġa li tiġik f'moħħok flying saucer. Jew inkella jekk forsi tkun daqsxejn intis minħabba ta' Freeverk tiktek. Però daw li qed jidhru fil-filmat law ma flying saucers, law ma tiktek. Kieku eżempju turin il-filmat out of context tgħidli x'inhuma. Asna paqqas tiġini f'moħħi. Dwal. Li huma vettura fis-sens għalija mhumiex vettura, x'inhuma? Jew nkella għax mhumiex qisek tista' tiddeduċi, imma x'illost huma. Ara, jien l-unika ħaġa li nista' ngħidlek b'ċertu ċertezza, mhux b'ċertu ċertezza. X'mhumiex nista' ngħidlek. Issa, x'inhuma ma nafx ngħidlek. L-unika ħaġa li ġanni naħseb hija din. Inti semmejt flying saucers. 50s, 60s, 70s, anki 80s, konna naraw il-plattina, l-famuża plattina ċatta silverish dal-ħafna. Il-logo tal-podcast. Metal, il-logo tal-podcast, eżatt. Fil-fatt anki huwa xismu għaw il-banner tal-Kuntat UFO Malta. UFO li huwa a defined thing. Li inti jattara kważi il-bozzot waħlim miegħu, li jattara kważi jattara r-rivets waħlim miegħu, jattara l-panels, jattara twieqi. Issa, dax naħseb jiena u ovvjament toqgħodux fuq li qed ngħid jiena. Jiena l-element il-fenomenu UFO naraħ bħala iktar fenomenu spiritwali iktar minn teknoloġiku. U di għatta kemm il-darba li t-teknoloġija dak li aħna llum insejħu teknoloġija dal-mikrofon, dan il-laptop, dak il-monitor. Ma t-teknoloġija fil-passat sedat kienet built-in ġol bniedem jew ġol għanajdulu kreaturi konxi. Sewa. Jista' jkun li dak li qegħdin naraw aħna illum il-ġurnata huwa iktar fenomenu spiritwali ta' ideala. Għax fi żmien fil-passat kienu jaraw l-angels, demons, fairies, gnomes, whatever, call them whatever you want. Illum il-ġurnata t-naraw kien fera fejn ħanajtek il-fantazija kienet ferventi, il-bnidem kellu ħafna fantazija, għaliex il-fantazija l-lum qed tonqos, għax illum għandna television, YouTube, illum jekk jiena ħanajlek Mirko għattrajt jinnaf aeroplan da tape u inti tajli li ta' ħanurjulek fil-mobile. Mela inti da bħal meta inti qed taqra ktieb u qed tara l-film tal-ktieb. Il-ktieb qed iħallilek spazju għall-immaġinazzjoni tiegħek. Jiena niftakar meta qrajt il-ktieb ta' Dan Brown, The Da Vinci Code,
meta beda jiddeskrivi l-albino monk, immaġinajtu kompletament differenti minn kif rajtu fil-film, għaliex għax użajt il-fantazija, l-immaġinazzjoni tiegħi, li jien għandi immaġinazzjoni ħanajtek kbira. Alright, I dwell in art. Allora għandi ċertu immaġinazzjoni. Illum il-ġurnata sfortunatament it-tfal tal-lum l-immaġinazzjoni qed jirreplacjawha b'images. U llum iktar u iktar bl-AI u create image. Mela, għaliex dak iż-żmien kienu jaraw gnomes, elves, whatever, angels, demons. Għax kienet era fejn inti l-fantazija, l-għat inti jekk qatt ma rajt aeroplan, ma tistax tajt aeroplan. Sawa, ħatajt rajt xi ħaġa bil-ġwienaħ, għax l-unik oġġett li kien itir dak iż-żmien kien l-asfur. Fid-dinja fejn bdejna nqorbu lejn it-teknoloġija, bdejna naraw affarijiet teknoloġiċi. Flying saucers, diski, ballun tal-ħadejt, tic-tacs, whatever. Issa, jien nagħmel distinzjoni bejn anki a defined form u daw li qegħdin naraw illum. Ma ninsewx il-daw li qegħdin naraw illum fera fejn il-bniedem isu qed jinqata' minn ċertu reliġjonijiet u qed imur iktar għal minn flok reliġjon għal spiritwalità, qed jara dawn it-tip ta' orbs. Li mind you daw l-orbs mhux illum biss qed narawhom. Ir-Rumani kienu jsejħulhom eclipsus, flying shields. U kienu jsejħulhom flying shields għaliex kellhomx cliff shield biex jiddeskrivu xi ħaġa tonna. Flying shield mhux iktar tixbaħ il-tipiku flying saucer jew. All right, imma huma kienu jsejħulhom bin-nar. Bin-nar. Fimt? Per eżempju, semmejta riċenti wkoll. Di, ma nafx jekk forsi x'ħan tfal f'diffikultà. Fejn tissemma bħala flying shields hemm xi. Iwa ta'. Ma nafx eżatt f'liema x'ismu ma. Tal-aħħa miktuba. Iwa. Kienu jsejħulhom eclipsus. Hemm kelma oħra. Fiery Stja nsejt tal-kelma. Imma shields tan-nar. Kienu jsejħulhom flying shields tan-nar. Kien hemm kelma oħra nsejt x'inhi. Kien sipir ġismu fejn qiegħda miktuba ntella-link. Issa, kien hemm qaddisin illi kienu jaraw orbs anke ħirġin minn ġolħajt, hemm dik is-soru nsejt x'kien jisimha. Minix ċert kux Santa Rita, nsejt, kien hemm xi qaddisa, llum saret qaddisa Alla jbierek, ma insomma. Li kienu jaraw dawn it-tip ta' orbs, di mhux xi ħaġa, mhux fenomenu li qed naraw illum biss, anke fil-passat deru dawn l-affarijiet. X'irrid ngħid da kollu jien? Irrid ngħid illi il-fenomenu huwa aktar spiritwali għax ġalek tara l-affarijiet kif iritu li jimmanifesta lik b'mod kif inti tinterpreta ħalik. Jiġifieri, ma nafx hekk nistax insemmi pereżempju l-istorja ta' Gordon Mansham, daqshekk ma fiha xejn ma ngħid xejn kontrih, anzi ħanfaħru fil-verità. Reċenti smajt l-intervista tiegħu li qalli meta kienet jistudja ġol Amerika fil-kamra fejn kienet joqgħod lil Ġesu Kristu. U qalli ra l-Ġesu Kristu, ra entità tad-dawl. U ta' isem mill-ewwel assoċjah ma' Ġesu Kristu da l-entità tad-dawl li ra. Allu rridek tagħmel knisja, ma nafx. Knisja. Ngħidu la knisja ħalli niftehmu. Jiena m'iniex qed neskludi li vera ra xi ħaġa. Il-fatt il-problema tiegħi hija li hu ta' isem li qal li ra Ġesu Kristu. Seta' kien an interdimensional light being. U meta ngħidu l-kelma interdimensional jew dimension from a different dimension, nista' nispjegahha wkoll in layman terms. Illi dan wassallu messaġġ għax riedu jagħmel xi ħaġa. Kieku jiena kont Hindu, kieku jiena kont Buddhist, kieku jiena kont whatever, right? Jiena ħanara l-Vishnu, ħanara l-Shiva, ħanara whatever. Kieku jien Buddhist, kont ħanara l-Buddha, kont ħanara jiena fil-Lotus, kont ħanara s-Serb, kont whatever. Illum aħna din naraw b'mod kif
huwa familjari għalina. Jien bekk naraħ hemm nara l-aspett spiritwali fih. Allura, daw li jgħidu hemm crash UFO. Dik għandi problema kbira fuqha, all right. Crash UFO, issa. Meta inti għandek a multidimensional being. Sewa, mela ħanibdew mill-iktar ħaġa sempliċi. Kieku aħna ngħixu on a 2D environment, mela inti għandek dik il-karta u jiena u inti żewġ dots. Jien kif ħanħares tajjeb ħafna fuq hekk ta' Flatland. Ta' Flatland, proset ta' Carl Sagan. Carl Sagan. Ħanispjegaħħa vera sempliċi. Mela inti jiena u inti żewġ dots, ma jien kif ħanħares lid-direzzjoni tiegħek ħanara line, għax ħanara dot. Inti dot, inti tont. Imma jiena tinsiex ma nistax narak minn hemm fuq. Jiena x'qed narak minn Flatland tiegħi. Qed narak bħala line id-diametru taċ-ċirku tiegħek. Laqqas int ma taf li inti tont. Mhux hekk. Sewwa, u laqqas jien ma naf li jiena tont. U m'hemmx mod kif tkun taf li m'intix tont. Għax inti tgħix ġo Flatland. Issa. Mela immaġina jiena u inti żewġ dots. U aħna din ngħixu fuq biċċa karta. Aw jiena u għaw Mirko. U dan hawnhekk suspended in area in the fourth fifth dimension. Għaw dal-oġġett li huwa tridimensjonali. Terd f'dal-każ. F'dal-każ terd. Dan aħna maħniex naraw għaliex għax aħna ma nistgħux nħarsu l-fuq. Tinsiex. Aħna nistgħu nħarsu hekk biss. Min qed nara id-diametru taċ-ċirku tiegħek. Sewwa? Dan l-oġġett qed jarani lili, jien mhix narah. Kif dal-oġġett niżel u poġġa flat fuq Flatland, jien ħanara d-diametru ta' dal-fliexkun. Ekk. Kif dan għadda minn ġo Flatland għax dan huwa multidimensional, jien qasħan induna li għadda tajli għala. Għax dan huwa kollu. Sakemm ma jkollux shape. Sakemm ma jkollux shape. Bħalma huwa dak il-fliexkun biżżaq. F'daqqa waħda inti tibda tara. Il-line il-veru jiexkien. F'daqqa waħda tara l-użaq u ċkien, f'daqqa waħda raġa twessa, f'daqqa waħda rajt l-tapp. Mela inti rajt line, wiesa, dieq ftit, raġa twessa, raġa dieq ħafna, sakemm dieq għal kollox, sakemm għadda kompletament u ma bqajx taraħ. Imma dal-fliexkun qiegħed hawn issa. Di mod ieħor kif dak li kun jista' jivviżwalizza huwa bid-del tagħna aħna nies li aħna qegħdin 3D ma din nipproġettaw shadow li huwa ċatt. Proset. Fil-fatt il-verżjoni 2D tagħna. Aħna ma nistgħux naraw a 5D object għax aħna the third dimension huwa dali qegħdin naraw. Our fourth dimension is time. So dik ukoll għandi riservi fuq għax dik. All right. Dik dija again hija ħanajdula ma nafux if it's jekk hemm xpjan ta' eżistenza oħra li nistgħu nsejħu fort. Dak jużaw il-ħin bħala raba dimensjoni. Jiena biex nagħti aktar matematikament iktar milli qed ngħid għax dan xejn mhu b'ċertezza. Ma hu xejn li jeskludi dimensjonijiet oħra. Le, għas xejn, anzi, saftit ilu konna ngħidu li hemm 11 dimensions, illum skoprew li hemm 17 dimensions. Ma għen dak hija karambola matematika biex jiġġustifikaw ċertu affarijiet. Imma mela għajna mlu mod inti għandek a being, an entity, something, that it's living in the fifth dimension, ħan sejħu on fifth, sixth, whatever. Mela, u jista jarak, aħna ma nistawx narawh. U aħna għanna x-xemx, għanna d-dawl. Aħna nistaw naraw shadows tal-fifth dimension. Ġifiri, jekk oġġett qed jaħbad fid-dawl, aħna din naraw projection ta' shadow tiegħu. U għedin ovvjament, għased naraw the actual shape tiegħu, xaħna the actual shape tiegħu, għas biss moħna għas jista' jikkonċepih. Sa de biex nispjegaw għadaq xej zaħira. Tazarakt, per eżempju. Aħna nejxu f'dinja 3D nipproġettaw shadow li huwa 2D. Issa jekk daw għandhom dimensjoni oħra daw qed jipproġettaw shadow li huwa 3D li hija naqra konċett moħħok ma jistax. Ġurinti li jettara del li huwa tridimensjonali u xi ħaġa. Eżatt. Issa tajli allura aħna tinnaraw projections.
Jien naħseb li aħna din naraw projections minn dimensjonijiet oħra, ġifieri dan il-UFOs. L-għuna qed jurina shape qed naraw parti fraction żgħira minnu. Imma, inti semmejt crash. Once li hu għadda ġo 3-dimensional space tagħna, it became physical in that 3-dimensional space, għax dan jista' jkun. Ngħidu crashja UFO. Għalhekk għadhom qatt ma skoprew u sabur kaptu ta' x'inhuma għall-inqas hekk qegħdin jgħidu, kux vera ma nafux. Imma crashes throughout history smajna mijiet ta' crashes u anki gifts. L-lum il-ġurnata din jgħidu li dawn literalment Jikrasċaw apposta jew jinżlu apposta għax dawn anki intact. Għax il-verità ma tagħmilx sens u fis-sens dawn teknoloġikament daqshekk avvanzati Kristu Alla, taf kif? Mhux hekk, di għatta anke fl-ewwel podcast li konna minna tiftakar. Għattilkom da ustja possibbli jekk vera din jitraveljaw through space. Għandhom di teknoloġija mbagħad jiġu għalla crashjaw. Olympic swimmer jereq ġo vaska ta' tfal. Eżatt, diki li ġratu kolleġ. Ejwa. Ma neskludux li jistgħu jikkrashjaw laqqas. Għax dan wara kollox ma hu xejn infallibbli fl-univers. Sewa. Imma they are taking a form, a 3D form, once they cross our dimension. Sewa. Issa, xed jiġrillhom il-ġurnata dal-aħħar 6 snin, hemm team li għandu l-isem ta' Sky Watchers. Immexxi minn dan il-whistleblower li ħareġ issa u reċenti Jake Barber. Li da bażikament qegħdin jgħidu li għandu dak li jissejjaħ psionics team. Psionics, il-kelma psionics hija li daw jużaw consciousness to communicate biex jikkomunikaw ma dawn il-beings, entities, crafts għajdilhom li trid. U dal il-proċess tagħhom huwa simili ta' CA5, imma ovvjament ma' żmien dejjem qed qisu jipperfezzjonawh. Xi ħaġa li laqtitni żewġ affarijiet illi qegħdin jgħidu, 3 affarijiet. Illi CA5 jew jgħidulhom li trid dan il-protokoll qed jagħmluh filgħodu biss. Dik waħda, qatt m'għamluh fil-għaxija bil-lejl. Number 2, illi qed ikollhom 100% successful rate. Number 3, xi ħaġa li jiena lija hija vera bold statement li sal-aħħar ta' din is-sena qegħdin jgħidu illi ħajillandjaw UFO. Li jien jekk issir da mmur noħodlu bideħ naqta' biljett issa mmur ngħidlu proset. Xi ħaġa li jiena personali tiddejjaqni li mill-filmati kollha li rajna li mind you daw raġaw qabdu dik il-klassifika CE1, CE2, CE3, klassifikaw dawn ix-shapes ta' dawn il-UFOs f'disa classes. Class 1 orb, Class 2 tic-tac, Class 3 apparentament Class 7 hija dil-famuża li qegħdin jgħidu x'tgħidilaw tal-baħar Madonna. Jellyfish. Li xi ħaġa li qed iddejjaqni wkoll qegħdin jgħidu li huwa l-iktar klass li hija violenti. L-oħrajn mhumiex violenti imma dan qed ikun violenti. Ma nistax nifhem. Kun violenti x'qed jien naf. Da apparentement minn kif qed jgħidu. Illi din il-jellyfish, meta tidher orb u tidher jellyfish, din il-jellyfish apparentement qed tkeċċi il-din l-orb. Allora din jgħidu li hija violenti. Daw għandhom filmati. Għandhom filmati. Ma għandhom filmat dal-ostja jellyfish ikun violenti xiex. Mirko ħanajlek, daw għandhom filmati li jekk taraħħa inti din il-jellyfish tajli x'iżikket jaraw alla dawka cluster ta' bżieżaq. Speċjalment għadni kemm rajt video il-bieraħ provajt infittxulek għax tliftu. Li kif rajtu. Nsejbu ntallawh. Li kif rajtu. Beda jgħid it's changing shape u li qed tibdel ix-shape tagħha u qed tidher partijiet minnha jidhru jitilqu. Alla men ħsib alla qatt ma rajt ħiljun balloons jien Mylar balloons dik cluster ta' Mylar balloons daqs dinja li rajt f'dan il-video jien bħalma jiena min jiftakar u kont ellajtu anke hawnhekk.
Dak li rajt jiena meta kont Venezia. Issa rħilu li dan dak li rajt Venezia jiena tinsejjaħlu bżieża imma min ix-xert laqqas, ma jiena when I apply the Occam's Razor, jiena li ma cluster ta' bżieża ta' ideala. Warrajt ħafna nies bil-bżieża. Tu, ix-xejp tagħhom propja bżieża. Il-xi ħaġa li affaxxinatni naqra li again minix qed nikklassifikaħ ma' UFO. Illi minnaw kienet ilaw f'daqqa waħda mxi talaw 50 minuti, jew ftit sekondi, sorry. U jien il-baħna bat nixbet ir-ritratt ta' xaw kienet iktar close tiegħi. Bat nixbet ir-ritratt tiegħu hawnhekk. U għandi 16 jew 5 ritratti. L-ikbar lenti li kelli kienet 70-200 fuq full frame, li tibqa' 200 mm. Jien da ma impressjonanix dal-aħħar video li tellaw tal-Skywatch Team, però għandhom videos oħra li huma mhux proof but compelling. Meta ngħidu l-kelma compelling hija li ġanni naħseb. Pereżempju jiena daw il-filmat li jorejt illum huma kollha compelling, but it's not definitive proof. Sewwa tajli mela x'il-lostja trid. Jiena taf xirrejt irid naraħek fuq rasi bħalma rajt fit-2007. Bħalma rajt fit-2007 dik għalija it was definite proof. Għax rajt xi ħaġa li stajt naraħħa fl-inter kollu tagħha. Fimt? U again, ma rajtx the classical disc, rajt orb. Imma dil-orb rajta bil-casing ta' barra qisu tal-ħġieġ. Bużżieqa tas-sapun, nħobb insejħela. Ara dik hemmhekk iwa. Dik hemmhekk rajt xi ħaġa li it is proof. I don't believe I know. I know għax rajta. Fimt? Daw ma compelling daw il-videos, compelling ma leċ tħok rasek. Tista' tkun l-ikbar xettiku tad-dinja. Rajt inti xettiku Mirko. U kolli ġaluk tħok rasek daw il-videos. Ejwa, le, definitely. Fis-sens ma nista' naħseb xejn li ovvju. Ejna nibdew minnek. Anki l-istess. M'hemm xejn ovvju, x'il-lostja drones, le, mhux ovvju. Le, m'hemm xejn ovvju, le. Allura, ħansaqsik xi ħaġa. Deħieħu pjaċir bija sajan. Allura, ġuża mifsut, għamlu C5? Mela. Għax hemm ħafna affarijiet, hemm ħafna parallels. Naqdu grupp ta' nies, kollha għandhom l-istess intenzjoni. Jekk inti qed tgħid li l-UFOs jistgħu jkunu xi ħaġa spiritwali, kien ambjent li huwa spiritwali, hemm ħafna affarijiet. Li vera tista' ma tgħannejk, imma Ouija board x'inhu? Jekk vera taħdem. Ouija board huwa calling entities. Aw min jgħidlek li qed tikkomunika mal-mejtin, li jiena ma nemminx, jiena qed tikkomunika ma' entitajiet li huma tricksters. Li forsi lilek qed iġalek taħseb li huwa n-nannu tziju. Missier. C5 Ouija board tal-aljeni? C5 u x'għamlet ġuża. L-isem kull ma nbidel, jiena tinsejħela C5. Ma fil-verità x'għamilna aħna. Inaqadna kongregazzjoni, rajt grupp ta' nies, b'intenzjoni, bħalma mlet ġuża. Jiena lija ġuża u n-nies raw UFO. Dik ċert fuqha li dawk UFO raw. Daw naħseb ħafna minnhom imorru bl-intenzjoni li jaraw il-Madonna Mhux hekk. Issa. Sa l-intenzjoni li tara l-Madonna l-intenzjoni li tara UFO m'hemmx differenza. Issa daw ma rawx il-Madonna, daw raw ix-xemx għax huma ddeskrivew bħala x-xemx id-dowr. Is-sinti di għatta ħanarġa' nirrepetiha. Inti taħseb li x-xemx ta' kulħadd tad-dinja kollha, anzi, ix-xemx tas-sistema solari kollu ħaddura l-grupp ta' 200 ruħ, 300 ruħ kemm kienu, ġuża. Fimt? Le, x'kieku spiċċat id-dinja kieku ħarqitna. Orajt għax din jgħidu li resqed viċin, qabdet id-dor u għandikun hemm ritratt, mhux għandikun, hemm ritratti wkoll tagħha tal-fenomenu, hemm filmat u hemm ritratti. Il-filmat għalija sħab għaddej minn qudiem ix-xemx. Ir-ritratt jidher spiral. Qatt ma rajdu naħseb da ritratt. Ir-ritratt jidher spiral. Issa, ġuża mifsut u Gordon Manxeh, it-tnejn li huma ħanajtek waħda kattolika jew x'kienet u l-ħor Kristjan, it-tnej qegħdin lejm tagħhom huma li jikkomunikaw ma'
Alla Kristu daw l-affarijiet kollha. Raw. Aħna x'edin nagħmlu, aħna qegħdin nagħmlu bħalma bdew jagħmlu ġuża ma tinsejħula CE5. Ouija board x'inhi? Ouija board. Hija l-istess ħaġa, meta tissejħilha Ouija board u qed tuża biċ-ċodda bħal meta nużaw aħna. Ġa aħna għodda wkoll qegħdin nużaw wara kollox, nużaw speaker, nużaw lil nfusna. Il-Ouija board ma taħdimx waħedha, trid bil-fors dak li jissejjaħ il-medium. U l-medium huwa inti. Sewwa, jiġifieri. We are manifesting something which is unknown. X'inhu ma nafux. Il-problema tiegħi tiġi meta inti tara xi ħaġa u tinterpretaħħa bħala dik il-Madonna, bħala dik hija Kristu. U min jagħmel is-CE5 u jinterpreta dawk huma extraterrestrials qed jagħmel l-istess ball. Bħalma għamlet Ġuża li qalet li rat il-Madonna u bħalma forsi b'rispett kollu leh li għandi ammirazzjoni leh Gordon Manchel li qal li ra l-Kristu. U jitisejjaħlu Kristu, jien kieku rajtu jien, kon ngħid dearly interdimensional being. Ma rridx ngħidlek nuża l-kelma alien, għalkemm alien, għax il-kelma alien u extraterrestrial mhix l-istess ħaġa. Alien is something that does not belong to this plane of existence. Sewwa? Kieku jien ammur l-Indja jien niġi alien, u kieku Indja niġi hawn Malta jiġi alien għalkemm issa se isiru Maltin. Imma, jiena l-minix nagħmel, hija minix qed nillejbilja dak li qed nara u qed ngħid dak huwa ġej minn Zeta Reticuli, bħal met jagħmlu ħafna nies, bħal met jagħmel Stephen Greer. Li jiena ma naqbilx miegħu, li jiġi jgħidlek għax dawn huma ġejjin minn dak il-pjaneta, huma extraterrestrials, benevolenti, fej l-ostja taf, fej taf x'inhuma. Jista' jkun dak li qed nara jien, dak li qed nesperjenza aħna qed jittrikjana. Tajli allura tibqa' tagħmelha. S'issa ma jagħmilli xejn ħażin. Issa meta nagħmel CE5 u jinżel xi ħaġa minn sema. Jinżel hemm u jispara li xi ħaġa lili jew jifqal it-tajrs ta' karozza, ngħidlu fuck you xbejn ma mhux ħanagħmel aktar. Imma s'issa ma ġara xejn. Imma jista' jkun li lili qed jinfluwenzani b'tali mod biex jiena nkompli nagħmilhom dawn l-affarijiet. Ma nafx, ikollhom hidden agenda bil-fors. Għax dan hemm intelligenza warahom dawn l-affarijiet Mirko. Jiġifieri li tapproċċa CE5 biex tara il-UFOs ukoll waħseb ħażin fis-sens. Għax qed tmur hemmhekk. Qed tilab ma' xi ħaġa li int ma tafx x'inhi. Issa tista' tkun benevolenti, tista' tkun malevolenti. Jiġifieri. Tista' ma tkunx. Tista' tkun neutrali. U tista' tkun biex ħaġa minn kif tiffunzjona d-dinja x'inna. Mhux hekk. Mhuwiex craft, mhuwiex alien, mhuwiex. Jien diment kif qed ngħidlek, diment illi ma jagħmellix ħsara, rajt u diment illi jien qed nibqa' sane in the mind, illi mhux qed niġġennen u mhux qed nara l-immaġinazzjonijiet. Għax hemm min esperjenza wara CE5 dak li jissejjaħ il-hitchhiker effect, pereżempju. Kien hemm xi ħadd li qallek. No. Naħseb. Minix ħanoqgħod nidħol fiha, ma rridx għax inkella ħantawlu ħafna. Però Mirko, is-sena l-oħra wara l-ewwel CE5 għamil ġimgħa esperjenza affarijiet strambi. Għal min jiftakar forsi ra l-podcast. Ejwa, konna tħana naf id-dettall. Ticket tal-parking tal-isptar, taqtira dem. Kien hemm affarijiet illi tajli allura taħseb li kienet hitchhiker ma nafx. Darba esperjenzajta kien hemm ġimgħa partikolari fejn ġraw li ħafna affarijiet strambi. Però minn nies kollha li kien hemm ma laqas ħadd ma ġie jgħidli isma' rajt xi ħaġa jew esperjenzajt xi ħaġa ġdida. Le. Jiena qed nikkonsidraħħa bħala sissa until proven wrong or until proven otherwise. Biex ħanajdilha, sissa esperjenza pożittiva x'qed niltaqa' man-nies, tajli jew mhux tagħmel barbecue, mu tagħmel CE5. Iwa nista' u għamilna affarijiet hekk għamilna fil-miliet għamilna gathering minflok għamilna CE5 Skywatch taħt it-tinda minni għas ma bdejna naraw. Fimt? U ħadd pjaċir nagħmelha. Però sissa ma kienx hemm affarijiet ħżiena li ġraw le. Ħanibqa' nagħmilha. Allura
Bda li għadna kam għad nissa, mux prattikament iseket waqqa għal-ħara, nis bħal Bob Lazar. Mela, ħana jilek oħra. Da mem xej spirituali fl-istoria ta' Bob Lazar, assolutament. No, assolutament. Jiena waħda Jew ma forsi mill-affarijiet. xaffariet differenti, totalment. Jista' jkun hemm żewġ fenomeni qed jaħdmu fl-istess ħin li huma differenti. U aħna qegħdin ngħidu li huma relatati. Ara, jiena naħseb l-istorja ta' Bob Lazar kif ħanpoġġija. Jien naħseb li il-Bob Lazar użawh. Jien hekk naħseb. Naħseb il-Bob Lazar użawh. Użawh għax kienu jafu l-ħajpalla. Biex inti l-nisem barra tajdilhom dawn huma teknoloġiċi, dawn huma apparat li ġej mill-ispazju. Jien naħseb li fil-verità dak li kif inħobb sejħilhom tabla wiċċ, ħan sejħilhom tabla wiċċ jien ukoll. Naħseb lilek iridu jġaluk tifhem taħseb li dawn huma extraterrestrials. Għax it's the safest bet. Allura. Għax kieku Mirko. To counter hemm ta' wkoll għax. Jiġifieri inti qed tajt li Bob Lazar vera esperjenza dak li esperjenza. Ejja, le nemnu. Amma xorta jibqa' xi ħaġa teknoloġika għax dan jaħlef li kien hemm magna li it creates gravity fis-sens. Again, m'hemm xejn spiritwali fiha, ġifieri. Le m'hemm xejn spiritwali fiha. Ta' Bob Lazar m'hemm xejn, ħanajlek kemm m'hemm xejn spiritwali fiha. Jiena tgħidli l-ostja tgħidli kif ma morx investigator inti. Jien minn diskursata ta' 3 sigħat li kellu ma' Joe Rogan, ippikjajt sentenza waħda. U dejqitni. Inti għandek biċċapparat dal-spaceship li beda jsemmi hu, l-sports model. Il-ta' tantu huwa avvanzat li beda jgħid laqqas twieqi ma għandu. Beda jgħid il-twieqi il-ħitan jiġu trasparenti. Mhux ħġieġa bħal maħnanna fil-karozzi u fl-aeroplani, da literalment from a solid object, il-qisu moldijat, qisu 3D printed, dak iż-żmien ma kienx jeżisti, fejna fuq aħna, da l-ħitan ġew trasparenti. Ma din ostja teknoloġija tal-blieħ. Ma mbagħad semma ħeġġ. Li taqbada bidejk din il-ħeġġ. U kif tagħmilha hekk, tiġi żgħira, u tiftaħha bidejk din il-ħeġġ. Il-karozzi tagħna għandhom l-electric windows tafas fucking buttuna u tinżel. Right? Illum hawn karozzi li tagħmel saqajkek taħt il-bumper ta' wara u tinfetaħ it-tailgate waħedha. Imma dan l-spaceship daqshekk teknoloġiku għandu din il-ħeġġ biex tinżel taħt u tittaqbadha fucking bidejk u isa ħanikom u tiġi fix-xejn illum nista' nagħmel bit-3D printer di u rajnija oġġett fih daqshekk pen il-daqshekk tafsu minn nofs inti u dal-ħanikom jiġi daqshekk. Taħseb li teknoloġija daqshekk avvanzata jew forsi ma ħarġitx b'dak l-ekstra. L-sports model ma ħarġitx b'dak l-ekstra li l-ħeġġ inti tagħmilha waħdek jew tarsaq allura tiġri inqas imbagħad. Forsi ma ħabba tol. Jiġifieri jien daw l-affarijiet ġalun inħokk rasi. Da bħal meta pereżempju hemm stejjer antiki fl-ufoloġija. Pereżempju Pascagoula hemm il-famuż każ ta' dawk iż-żewġ robots bil-claws ta' bil-pincers. Qatt ma smajnihom iktar daw li xi ħadd ir-rapporter ilha bħalhom. Pereżempju hemm każ x'kienet fej kien hemm hunter u dilenti tgħidlu li trid dal-alien taħ żewġ pinnoli qallu inti bil-ġuħ. Qabeż dal-hunter qallu iva u taħġiġ pinnoli. Qallu kulhom, qallu daw, qallu jneħħu lek il-ġuħ. Kieku inti kon dak il-hunter? Ħadd ikolhom? L-ostja. Għallax nieħol. Jaqasek jiġi bniedem u jgħidli ħaw kull dim. Għalaqasek jiġi t-tabib kull Għasek jiġi għall-tabib u jtel il-pinnoli xaqas nixtrihom jien. Ġifieri aħseb wara kemm ħajġini alien. Ġifieri, fl-istorja kollha tal-ufoloġija hemm ħafna affarijiet illi ma jagħmlu sens. Imma mbagħad to counter it ngħid x'hemm li jagħmel sens. X'hemm li jagħmel sens. Mhux hekk il-fatt li jingħaqdu grupp ta' nies u jimmeditaw u tidher xi ħaġa Tagħmel sens minnha għalik? nfisha diġà bla sens. Ma tagħmel sens. Issa, il-quddies
mhux grupp ta' nies imorru jitolbu. Meta jagħmlu sessions ta' Rosario mhux grupp ta' nies qed imorru jitolbu. Jiena meta tmur mass meeting tal-politika mhux qed jibbrainwash jak dak il-baħna li qed jitkellem fuq il-palk. Fimt? U n-nies ixabxpulhom tal-li qed itihulek fuq wara. Fimt? U tajlu proset, qed ibullek fuq rasek u jbellaħħilek li niżla xi taw tajlu thank you. Right. Ġifieri il-bniedem huwa suscettibbli għal dawn l-affarijiet dejjem ħares lejn xi ħaġa ikbar minnu. U li qegħdin nippruvaw nagħmlu aħna mhijiex dik. Jiena mhix qed nipprova noħloq kalt. Far from it. Aħna li qegħdin nippruvaw nagħmlu hija. Ċempilli sajjan. Qegħdin nippruvaw nagħmlu esperiment. Qegħdin nippruvaw nirreplikawh kemm jista' jkun. U ħanaraw x'ħaj jiġri. Forsi nillandjaw l-UFO qabel Jake Barber. L-ostja. X'qed tippjana l-futur? Għax semmejt li il-guided meditation tixtieq tibdel naqrax mhux as-saġġ tot. Mela. Di qed ovvjament tistaqsija li minħabba n-nies imma inti taf daqsi u iktar minni x'qed jiġri. Mela. Dana bażikament aħna din niffollowjaw il-protokoll tal-application u hija default. Sewwa, inti għandek dawk is-setta tones li huma recorded very low quality. Ma parti minn hekk hemm il-guided meditation li tuża ċertu kliem li jiena ma jogħġbunix. Anke bħala x'ismu il-guided meditation mhux l-aqwa voice recording li meta jitkellem tisma' noise u meta fil-vojt jiġi. Ġieli smajthom ishom babies jikbu pereżempju jagħmlek ishom papri. Qatt ma nnotajta. Pereżempju jiena kien hemm U dik ibbiħħa 19 euro, ġifieri. Mela, ngħidlek Stephen Greer ma jagħmel xejn ta' xejn. Ġas biex kun taf Gaia jagħtiha u ta' insejt x'ismu ieħor. Insejt, ma dik kollox flus, inti biex tidħol fuq Gaia, titħallas il-flus jiena, mhux ħadd nistrenajt, ma ħallashomx. Ma ħallashomx għax ma rridx impaxxih. Fimt? X'l-informazzjoni li jtini li jrid itini hu. Jiena nfittex u naqra u nara kollox. Ma ovvjament mbagħad I do my own research and homework. Mela, di l-application bażikament hija sound low quality, guided meditation bi kliem li ma jogħġobnix. U jiena u inti poġġejna bil-qiegħda milux u bdejna ngħidu jiena mużika ma nifhem f'xejn. U għatlek Mirko, għatlek nistgħu nirreplikaw xi ħaġa simili ta' dan u naraw what's the science behind it. U inti battat l-isma dawna ġexnoti at various speeds. U bdejna nesperimentaw xi ħaġa flimkien. U bdejna noħolqu xi ħaġa, bdejna narawha visual ukoll, bdejna narawha three-dimensional il-graf, u bdejna naraw how it behaves. U ġitna l-idea illi nagħmlu recording custom made għalina, isna nirreplikawha u tkun better quality. Mela dik waħda. Il-guided meditation ħanipprova naqbad. Il-guided meditation li għandna x'toġobni. Sempliċement hemm ċertu kliem li jdejquni. Għax he focuses only on extraterrestrials. Jiena dika snin qed nipprova qiegħed fuq gżira, qed nipprova naqbad ma' xi ħadd biex insalva. Imma qed naqbad nittjuni għadajn fuq Super One. Jiena mhux hekk irid nagħmel. Jiena rid naqbad. Nagħmel scanning tal-xismu kollu. U nara min jirrispondini. X'hekk jiena ħan nibbaża li l-nifsi. Fuq channel wieħed u fuq dak iċ-channel on the other end m'hemm xejn, m'hemm ħadd, jien ma jiġri xejn. Allora jiena li rrid nagħmel hija li niskenja kif tajda tiswipja iċ-channels kollha. Allora qed nuża kliem. L-ewwel dik il-kelma kontinent għax kull darba li nismaħħa naqbad nitħaq. Għax aħna biċċa gżira. Allora jiena ħan nirreplace jaħħa The Island of Malta. U tkun xi ħaġa tagħna ta' kuntat fuq Malta. Apparti minn hekk, minflok nużaw kliem bħal extraterrestrials, nużaw entities li it's a generic, anke aħna entities, generic term. Issa, apparti minn hekk, xi ħaġa li bdejna niddiskutu jiena u inti wkoll kienet illi minflok nużaw speaker biex tkun xi ħaġa iktar
ħanajdu lajjena personali jew iktar immersive, ħanużaw headphones. Ġifieri, AirPods, jinnaf, earbuds, li inti qed tisma' guided meditation through headphones. U anke dawk it-tones. Għax jiena li naraħħa naqra żgħira ma tagħmilx sens li dawk is-sounds qed nitfaħħom minn barra bi-speaker. U qed nippretendi li xi ħaġa qed tismagħhom. Li jiena naħseb l-ewwel esperiment ħajkun nisimgħuhom aħna mal-guided meditation u naraw x'jiġri. Dak ħajkun l-ewwel esperiment. Fil-verità sakemm m'għandek xi speaker daqs Ġesu Kristu. Mhix hekk. Kif timxi 400 metru ħajspiċċa sound, separa kemm ħajsimak xi ħadd ella minn galassi oħra. Eżatt. Fis-sens ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Il-ħsieb ma naħsibx li il-ħsieb mhuwiex li tisimgħu fl-ambjent imma xi ħaġa aktar għalik, immersive. Issa, Skywatchers team qegħdin isejħu dan l-oġġett bħala dog whistle. Issa dan id-dog whistle huma mhumiex jgħidu x'inhi. I can only assume. Okay, jena nassumi nista. Sawa, għalax qed naħseb jien qed naħseb li din id-dog whistle għax jiena rajt filmati tagħhom jagħmluha this psionic session, huma jilbsu earpods ġew idnejhom u tarġaw tajt jilbsu l-blindfold ukoll u jagħmlu dik ta' meta torqod u ma jilbsux għaw min jilbes sleeping mask fuq l-ajruplan ġeneralment saħna mhux ħanamlu dik għalissa, imma eventually nafu nagħmluha wkoll. Aħna li qegħdin nippruvaw nagħmlu hija li qegħdin nippruvaw nirreplikaw x'qed jagħmlu Skywatchers team. Xi ħaġa li forsi maċċ ukoll hija li forsi the next event flok tkun x'imkien in the public tkun iktar private. Jiġifieri xi ħaġa oħra li rrid insemmi wkoll illi hemm grupp ta' nies handpicked jażilthom jiena. Dawn ġeneralment huma l-istess nies li dejjem jiġu għas-CE5 tagħna. Li għandi relazzjoni magħhom iktar minn nafhom dawn in-nies, għandi relazzjoni magħhom li naf x'nies huma, dejjem ġew biħġarhom ħanuża l-kelma Maltija u grupp ta' nies handpicked. Sissa qegħdin sissa. Ma nixtiequx jikber il-grupp. Ma sissa qegħdin 16. 16 net ninkludi lili ġifieri, ovvjament lilek, Sajan. U li ħanamlu hija ħajkonna post nisperaw fejn private li nistgħu mmorru u nagħmlu din is-session bil-kwiet mingħajr ħadd ma jiddisraptja din il-meditation session bħalma ġaranna l-weekend li għadda. Għalkemm biddak id-disruptions kollha ħareġ laqwa footage ukoll. Ħareġ laqwa esperjenza. Ara, kieku kelli niklassifika l-4 sightings tas-CE5. Jiena ngħidlek illi naħseb illi xorta tibqa' l-ewwel waħda l-sbaħ waħda. Max naħseb għax l-ewwel darba wkoll fis-sens. Le ta' Mirko. Tarax il-filmat, għax il-filmat ta' żibel, skużi l-espressjoni. Għax eċitat, laqbat il-mobile mod ħażin, qbad nixbet tard. Ma kieku rajtu bajnejk xrajna aħna dikinhar. Ngħidlek kienet esperjenza tal-blieħ dik. Dik hija one of the top għalija. U mbagħad ovvjament l-aħħar waħda. L-aħħar waħda kienet xi ħaġa li ma dejt inħok rasi, qatt ma rajt u għandek il-kwantità kollha. Tux bdew jagħmlu, rajtuhom il-filmat fading in, fading out, l-filmat wara. Considering waċar immensu fis-sens. Mill-filmat tista' tiddeduċi ħafna affarijiet u x'inhu u x'mhux. Mhux ħajkollok ċertezza ma ħafna affarijiet tista' tagħli minnhom. Jien iktar milli ngħid x'inhu iktar nili minn għax mhux. Jien hekk inħobb naħdem bir-reverse. Love you kollu tista' isek. Eżatt, teliminaħ. Għax ħanajlek Mirko, meta titkellem fuq xi ħaġa li aħna ma nafux x'inhi, you can't put a name to it. L-unika ħaġa li nistgħu ngħidu l-kelma UFO. Għax hija unidentified flying object. Sewwa, illum qed nużaw il-kelma UAP. All right? Unidentified anomalous phenomena. Toġobni iktar minn UFO.
U UFO għandha ċertu stigma jissa jisu wkoll. UFO għandha ċertu stigma. To be fair, ara, il-kelma UAP kienet tintuża mill-militar u mill-Pentagon għal ħafna snin. L-ewwel darba li nstamat il-kelma UAP ġo fil-film UFO ta' Gillian Anderson. L-ewwel darba li qalet UAP. U nisbdew jgħidu dal-UAP x'inhu. U bad ovvjament eventually il-termi militari. L-ewwel iżondok inqal termini militar tarġa dak il-żmien kien unidentified aerial phenomena. U mbagħad bidluha minn aerial għal anomalies għal żewġ raġunijiet. L-ewwel naddaw mhux fis-sema biss jidhru, imma anke fil-baħar. U tu huma jaħsbu they are not actually flying. Għax inti flight, the technical word ta' flight hija li inti għandek jew propulsion system, jew lift. Sewwa inti dawn mhux qed jużaw, għalqas kif qed naraw aħna mhux qed jużaw the conventional skrejjen, laċ jinnaf ġwiena, mhux qed jużaw ġettijiet, ta' għandek sempliċement immaġina dan il-micro f'daqqa waħda taraħ levitating. Allura, laqqas anti-gravity ma nħobbx nuża l-kelma anti-gravity. Jien kważi. Dak l-ispazju ta' ġo l-akwarjum, ġo dak il-ġeli illi għatlek li għaw bejni u bejnek għaw, kważi iktar naraħħa jien. Li l-entità, ħajdu l-entità din l-oġġett, qed jiftaħ babil, ġo dik il-ġeli. U għet jokkupa dak l-spazju. Għet iġorru miegħu. Proset, għet iġorru miegħu u miexi fil-verità laqqas u mod iġorru miegħu, l-spazju għet iġor lilu. Biex nkun iktar preċis. Allora, they're not actually flying. Aħna ħanajdulhom qed itiru. Ovvjament qed naraw fis-sema. Allora l-unika oġġett li itir huwa qed itir. Sax tajlu mod ieħor, fimt? Suspended in arja, fimt għax suspended qed iżommu xi ħaġa. Teknikament jistgħu jgħaddu anke minn oġġetti solidi jekk fis-sens. U rajnihom daw. Ewa, kont ngħidlek hemm affarijiet. Rajnihom mirku għax ħanajlek meta inti ħanajlek di. Ħanarġa' immur lura għal dak li bdejt ngħid tal-akwarjum. Mela, qed jgħaddu minn oġġetti solidi. Mela, l-arja jekk supersonic jet jgħaddi u jaqbes the speed of sound, ħajoħloq sonic boom. Għaliex? Għax qed jikkompressa l-arja, sewwa, għax l-arja hija xi ħaġa fiżika wkoll fil-verità. Qed jikkompressa l-arja, qed iħalliha wara jħu jagħmel dik li tissejjaħ sonic boom. U inti meta tgħaddi xi ħaġa supersonic ħadd tisma' boom, boom, boom. Kull darba li jaqbes speed of sound ħadd isma' il-boom. Illum hawn metodi kif tnaqqas il-ħoss, però. Ma qatt ma tista' teliminaħ kompletament. Daw x'qed jagħmlu, daw qed jarawhom itiru. Qed narġa' nuża l-kelma jtiru. Qed jarawhom itiru. Supersonic speeds. Kważi laqqas aħna ċerti jekk hux vera qegħdin jittraveljaw, ġifieri from point A to point B, sakemm mhumiex qegħdin sempliċement kif tajda. Jitteleportjaw. Teleportjaw, prosa assa ta' tiġin il-kelma. Jekk hux teleporting, għax inti jekk ma taraħx jittravelja fiżikament. Fil-li taraħaw. U rajt għajnejja ma rajtux jittravelja, ma it-teleportja allura. Mingħajr sonic boom, mela dan m'għaddiex mill-arja tagħna. Meta inti jiġu jgħidulek. Ullum ħarġet ġifieri għax qed jiġu disclosed ċertu dokumenti. Li jaraw dwar taħt il-baħar li jgħaddi sparat mingħajr ma joħloq awake, sewwa li inti mingħajr ma joħloq. Il-baħar inti anke inti u tom aerodynamic għaw kif tajda. Taġol il-ma bħalissa. Madonna. Hemm kelma. Hydrodynamic. Hydrodynamic. Provajtna mela minn hydrodynamic jena.
Hydrodynamic, kemm inti hydrodynamic, shark per eżempju li hija waħda mill-iktar annimali li hija hydrodynamic, ukoll qed tmexxi qed tagħmel ripil fl-ilma. Daw laqqas splash b'għod jagħmlu. Da letteralment qed taraħ nieżel mis-sema, jinżel ġol baħar mingħajr ma tara l-isplashjatura. Mela allura dan huma qed jgħaddu through solid objects, through our three-dimensional environment mingħajr laqqas qed jaffettwawha. X'jagħmel daw l-affarijiet? Kieku jien naqbad proġekter issa. U qed nitfalek il-proġekter fuq dak il-ħajt. U qed tara il-Snow White bħalissa titkerraħ sejrek ta' Disney fuq dak il-ħajt. F'daqqa waħda dawwartulek lejn dal-ħajt. Ma griftlekx il-ħajt, ma ċappaslekx il-ħajt, letteralment il-projection mexa minn hemm għal hemm u għaddejna minn qalb dal-imbarazz kollu, pjanu, ħitan, saqaf, art, fitted carpet. U l-istampa baqgħet mixja fuqha. Jien hekk qed naraħ illi qed jagħmel il-fenomenu. Mela, għandek f'moħħok xi ġurnata oħra C5 biex jinafżaw in-nies jew għadu kmieni? Ejja, li għadu kmieni, però l-ewwel nett ma nafx hekkux daħajint wara qabel jew wara l-event ta' Kevin. Għax nixtieq infakkar in-nies narġgħu qabel ta' X'inhu? Noħorġu qabel. Noħorġu qabel, tajb. Mela allura ħanfakru n-nies waħda fuq l-event ta' Kevin. Mela, fil-31 ta' Mejju ħassir l-event li jisimha F'Dalijiet Atlantis. F'Dalijiet Atlantis. Minant l-awtur ħabib tagħna Kevin Falzon. Bażikament Kevin Falzon għal min ma jafx huwa awtur ta' diversi kodba, riċerkatur. Fost il-kodba tiegħu Gospel of Forbidden Truth, ktib tal-ġen, wieħed mill-favoriti tiegħi huwa The Fallen Seraphim, l-akronoloġija I Am Imperishable u issa ħajlaunchja il-ktib ġdid f'dan l-event. Bażikament ħajkun hemm jintwara dokumentarju ta' satej, u wara tkunu tistgħu tiltaqgħu ma' Kevin u tixtru l-ktib u anke l-kodba l-oħrajn tiegħu u inħeġġiġkom illi minn ġej jixtri l-biljett li jiswa €8 through the link li hemm fl-events page. Waqt is-serata screen ukoll. Ija, waqt is-serata ħajkun hemm xi refreshments ukoll, kolkom iċ-ċans tiltaqgħu ma' Kevin u ovvjament ħajkun hemm Mirko, Sajan, jiena, ikun hemm ħafna nies ġifieri li tistgħu tajdu kelma magħhom. Il-post sabiħ. Il-post sabiħ ħafna. Bażikament qiegħed wara il-Verdala Peris, il-Busket, għasiġi il-Busket issa hemmhekk, siġġiewi? Naħseb teknikament siġġiewi. Parking mhijiex problema. Hemm parking qabel ma taqbad il-Palazz tal-Verdala, kull ma tidu tagħmlu kemm timxu xi 5. Ħajkun hemm it-tabelli wkoll. Ħajkun hemm it-tabelli, ġifieri. Nistednukom tingħaqdu magħna għax vera ħatkun esperjenza sabiħa, hemm dokumentarju tal-ġen, mamlu Kevin, blajnuna ta' Mirko wkoll u ta' Sajan. U ħajkun hemm il-launching ta' ktib il-ġdid tiegħu. Jekk, mhux jekk, m'għandix dubju li ħatkun event tal-ġen, f'dan il-location li jismu Love, jien għandi f'moħħi li s-C5 li jmiss namlu għal-istess post. Nisperaw li konna riżultati tajbin minna di, għax nixtieq li dit tkun another replication step. 4 darbit minn 6. Diġa tajjeb. Kieku jinnaf, tajdli jinnaf. Ġrad darba minn 6. Jo sena ilu tajdli najlek u xil-losti jattajt fil-sens. Jien Mirko għalek kif fokajt f'dawk 18 sena li jinqat ma rajt xejn. Għalek I made it a point illi norjom in-nies illi jiena imdorr inħares lejn is-sema u li jiena mmun nixbet ir-ritratti fin-natura fejn il-baħar taħt is-sema. Għax jiena f'dawk 18 sena qatt ma rajt xejn. X'ġara f'dawk 18 sena għaliex qatt ma rajt xejn. Għaliex issa f'temp ta' sena rajt 4 darbiet oħra barra dik il-waħda ta' 2007. Da ma semmejthomx biss biex in-nies ikunu jafu x'nagħmel jew x'nagħmel, semmejthom biex in-nies nagħmilhom point. Illi fit-18 sena li mhumiex ftejt
qatt ma rajt dak li nista' ngħid li huwa UFO anomalu. Ġara minn sena ilu law, qed nagħmel is-CA5. Kemm ili nagħmel is-CA5 f'6 darbiet, rajt 4 darbiet. Allora nikkonkludu li s-CA5 taħdem, ħajja narġgħu nirreplikawa. Għax jiena ma nħobbx ngħid orajt tagħmilha taħdem. Għamilta darba 2-3 li taħdem. Dika Qatt min kuntent bir-riżultat. xi ħaġa li tkellimna wkoll qabel bdejna li ġieli tara xi ħaġa satej wara jew fis-sens mhix xi ħaġa immedjata għax tagħmel il-meditation tħares fis-sema fis-sens. No, mhijiex xi Xi ħaġa ta' paċenzja da isek bħal meta tmur għall-kaċċa. Eżatt. Jien kont immur nistat Mirko. Mhux hekk bħal meta tistat, alla mhux meta titfaqqas b'ħattella allura. Mhux hekk. M'hemmx ħut. M'hemmx ħut. Eżatt. Diki. Qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Kultant tiġik ġurnata alla tibda tella bla doċċ, kultant jiġu jomej. Mhux hekk. Tibħaqala tarmi kollox għal-ġolba. Jiena forsi kif jafu n-nies jiena tafu l-tip ta' ritratt li nixbet jien. Jien ma noħroġ ngħid noħroġ il-ħadd u ħatara niġej b'xi kard mimlija ritratt. L-ewwel jekk inġib ritratt wieħed inkun irbaħt is-Super 5. Taf inti Mirko. L-effort kbir li tagħmel meta bniedem ikun iħobb xi ħaġa u jkollu passjoni u jmur jistat u jmur għall-kaċċa. Jinnaf fotografija. Ixini. Is-success rate mhuwiex dejjem 100%. Dak huwa li jagħmlu sabiħ u eċitanti. Il-fatt li inti qomt fil-ħodu, ħriġtem barra, trekkjajt, lajt skuż il-bajt biex imxejt. Huwa proċess. Il-sabiħ tagħha mhux id-destinazzjoni, huwa the journey. U jiena qed nieħu pjaċir nagħmilhom dawn l-affarijiet issa għax issa ħadd il-riżultat huwa l-bonus. Imma il-biċċa xogħlija di li minn session l-oħra qegħdin naraw li qed ikun hemm tipo ta' improvement. L-aħħar waħda jiena lija kienet jiena ħankun onest xatlek fuq it-telefon meta ċempiltlek f'nofs il-lej u kwart jew x'in kienu. L-ostja Mirko spettaklu jew show qasnof x'kelma użajt. Bħal speċi bdejt ngħidlek laqqas ħadd hemm minni għax show qed naraw inti la xtlaqt bħal speċi. Għax jiena Mirko dak li bdejna naraw bajnejna mhuwiex biss dak li rajtu fuq il-video, inti titesperjenza inti. Eżatt. Ekku. Min nixtieq jiġi għas-C5 tkun miftuħa l kulħadd anke hekk xettiku. Tistiednu jiġi. Bil-qalb kollha. Jien anzi iktar ma ħajkun hemm ħafna nies. Bullshit, ejja. Ejja, nistiednek b'xejn, ġifieri b'xejn. Sa. Ġejn naħseb laqwa mod kif. Jekk inti xejn ħatoqgħod iddaħħaq. Le mhux hekk. Jekk tiġi xejn għax mhux ħanħu pjaċir bik. Imma jekk inti ġej għal kurzità bħal mara kollox jiena kurjuż jienu kurjuż Mirko xettiku 10 darbiet iktar minni. Jiena ma rridx nies illi huma illi jaraw sħabaw jgħidlek UFO jew li jiġi jgħidlek għaxika minn jiena b'rispett kollu daw it-tip ta' nies nirrispettuhom imma tiġix fil-grupp miegħi u toqgħod tgħidli għax daka ġej minn hemm u daka huwa hekk u dak huwa hekk. All the cards on the table, all the options are there. Noqogħdu naħsbu u saqajna mal-art. U nippruvaw biċċa niskopru din il-jigsaw puzzle x'inhi. Imma ħadd ma jiġi b'ċertu kif tajda presuppost illi jaf x'inhuma dawn l-affarijiet. Minu xettiku, he's more than welcome. Tiddizrabti għax il-grupp, jekk tittoqgħod pejjeb sigaret, pejjeb joint, whatever għamel li trid. Fil-kwiet u toqgħod tarana, hemm min jagħmilhom dawn l-affarijiet. Taf inti, kenna nies ġew magħna ma jixtiequx jagħmlu C5 għadu jarawna. Mirko qatt ma kien parti mis-C5 vera. Ġeneralment jew jiffilmja jew jarana. Pereżempju Sajan ma jixtieqx jagħmilha. Nirrispetta l-opinjoni tiegħu qatt fil-karozza. Dement li ma jqgħodx doq lil-ħorn u jtatteb lid-dawl jista' jiġi kemm irid. Fimt? Dik biss qed ngħid, ġifieri you're more than welcome, kun min jixtieq jiġi. U speċjalment jekk ħassir ġew proprjetà privata.
Li ma dik tal-proprjetà privata dik huwa l-grupp. Koll nirrispettaw fis-sens. Le, dik ovvjament. Il-grupp li huma handpicked Mirko naf x'inhu huma n-nies. Hija mixture ta' nies. Serji ħafna, ħobbu s-suġġett, kurjużi bħalna, hemm minnhom illi għandhom ċertu ħanajtek abiltajiet. Per eżempju, fostna għandna medium, daqshekk ma jimpurtax ngħiduha, fostna għandna persuna li hija vera spiritwali u tipprattika reiki healing u dawn l-affarijiet, ma għandna pilot. Ma. Li, ħankun onest miegħek, ġieli dort fuq, Charles. Daka aeroplan, għat minn tixtarom navigation lights. Jarġa, inti tkun qed tinqata' mill-art u jarġa' pup inizlek, tajt orrajt, bully. Ma għandna nies illi jistudjaw, jirriċerkaw bħal minn ir-riċerka jiena u bħal jirriċerka Sajan u anke inti ta' ġifieri fil-verità. Inti awtomatikament qed tirriċerka mingħajr ma taf, magħna. Ġdawn huma grupp ta' nies. Membri mill-laqta tal-astronomija wkoll ġifieri. Mhux fil-grupp handpicked, le. Le, ma ġieli kienu fis-CFI. Ejwa. Ġieli fis-sens. Ma nixtieqx insemmihom għax forsi. Le mhux ħansemmihom biss. Ma tantx ma tassemmilhom dawn l-affarijiet jaqbdu jitqu bejk, allura ma nkunx irrid. Imma ejwa, kien hemm xejn ħażin billi dil-persuna ġiet, ħadna pjaċir biha, għallimna ħafna. Għallimna ħafna, jiena pereżempju. Anki il-fatt il-lum għandi l-astronomical binoculars, bis ħatijaw. Fimt? Per eżempju, dak għandu ritratt dik il-persuna li għadu sal-lumu stess jgħajli ma nafx kien. Għet jiġbet ċaġa bil-teleskop u għandu lajn li ju stess għalli daka mhuwiex long exposure, immuwa xtajdila. Stagged. Xiex? Stagged. Time-lapse. Right. Tara line. Continuous. Hemm affarijiet li aħna ma stawx nispjegawhom, speċjalment meta tolli rasek. Aħseb wara min jaf xemm taħt il-baħar. U l-ostja. Issa dil-ġimgħa stess, l-ewwel darba li ħadu video ta' Colossal Squid. Ejja, rajtu. Xi daqqa l-squid li. Qabel konna ngħidu ma jeżistix. Da ikbar mill-Giant Squid terġa' ġifieri. L-ewwel darba li ffilmjaw qabel jikber. Rajtu. Da mhux mikrobu. Żgu. U min jafxem ma qas idea manna. Fimni saftit ta' żminilu konna ngħidu li dik il-ħuta ma nafx isimha. Hija extinct ma nafx 65. X'isima? Coelacanth. Diki. 65 million years ta' mhux ċajta 65 million, mhux 65 years ta' jew 65,000 years ta' 65 fucking million years. Abduha fin-nets. U għamlet żmien kellhom xi waħda ħajja minn għalija. Ma nafx mhux daqshekk informatom. Però kellhom xi waħda ħajja. Ġifieri forsi il-megalodon għandu jeżisti wkoll. Mhux hekk fis-sens aħna ma nafux. Eżatt. Ġifieri. Ma jfissirx li għax jiena ma nafx ma jeżistix. Mhux hekk. Għalhekk aħna we are kif tajt open-minded u we ask questions. Qatt m'għandek tieqaf saqs il-mistoqsijiet u tħallix il-min jipprovej redikolak għax inti tinteressa ruħek f'affarijiet li forsi ħadd ieħor għalih huma fantaxjenza. Jiena għandi 47 years. Kont nara Star Trek. Kont nitħaq kon naraħ x'kien jismu bħalissa. Ejwa nafhom huma. Nsejx jgħidulu. Illum għalla kulħadd bil-mobile fil-bowt, illum tipo għandna ħafna aħjar minn dak li konna naraw fis-70s u l-80s. Ċek, tara Blade Runner bl-LCD. Ċek, iż-żmien. Daw ma' affarijiet Mirkoli. Xemmen barra, kull bnidem dejjem jiskopri xi ħaġa ġdida, xemmen barra għadna ma nafux. Ġifieri da jafu jkunu daw il-UFOs, daw il-ħafna affarijiet li din naraw qed jgħixu magħna. U aħna konna ngħidu li huma extraterrestrials. Fimt? Jiena, personali, jien bdejt nirriċerka fuq daw l-affarijiet kont għad nitfal kelli 9 snin. Kont nisma' l-missieri jgħidik l-istorja, kont dejjem insaqsih,
belt is-seb, kull ktib li kien hemm kont għallan jieħdu photocopies u għat għandi l-photocopies ta' ċertu kodba l-lum spiċċaj xtrajtom. L-lum il-ġurnata dawk il-kodba saru obsolit, nixtrihom għal-kollezzjoni, għas naqrom, għax ovvjament isiru obsolit fis-sens li t-teorija informazzjoni mbagħad tkun outdated. outdated. Sa dak iż-żmien kont għadni kellek tajli x'inhu UFO, kont ngħidlek dak huwa vettura spazjali. Xiġi f'moħħ 99% tan-nies onestament. Mhux hekk. U x'ġaluna nemmnu. Għax jiena naħseb li dawk ta' bla wiċċ li jsemmi Kevin Falzon, iktar jaqbillhom ġaluna naħsbu li dawk huma extraterrestrials, għax it's the simplest explanation, milli jiġu jgħidulek li dawn huma interdimensional beings, jew dawn huma dawk l-allat Sumeri, jew ta' ċiviltajiet oħra, li kienu jisemmu ċiviltajiet oħra, jew inkella li jiġi jgħidlek li dawn huma angels and demons. Jew dawn huma tjgħixu taħt il-baħar. Jew daw qegħdin jgħixu għaw magħna aħna ma nix narawhom. Kien iktar nibża kieku jkunu xi ħaġa hekk. Dik tkun l-ontological shock tiegħi. Tanti xi ħaġa barra mill-kontroll tagħna u il-isek. Eżatt. Għax dan ħanajdwa kif inhi Mirko. Għax għalien qiegħed għall hemmhekk u kultant jiġi. Hemmhekk u jekk jiġi. Ħajrġa jitlaq sort of. Tajli l-alla fiex taqbes Independence Day, il-film Independence Day. You are fighting physical with physical, fire with fire. Imma meta jiena tniġġieled ma' xi ħaġa s-sawnek qed tattakkani xi ħaġa jien m'iniex nara. Għas tista' tattakkax qiegħda f'dimensjoni. Tista' tmissa, kont ma tistax missa. U hija tiġi warajk, qed tiġi quddiemek, titla' fuq rasek, tiġi taħtek, u ma tista' tagħmel xejn. Jien iktar nibża li kieku jkun xi ħaġa hekk. That's my ontological shock. Diffiċli tispjega l-maġġoranza tan-nies. Kif ħa tispjega? Ma nafx kif taqbad tispjega. Ma nafx. Fimt, iktar faċli kieku kienet xi ħaġa fiżika bħal aħna fiżiċi aħna. Xi ħaġa spiritwali you can't control it. Għax xi ħaġa spiritwali Mirko għandha wkoll l-ikbar arma tagħha hija li titħaq bik mentalment. Ja, m'intomx level playing field u assolutament. Eżatt. Dan maġina jiena timmurlek bil-bażuka u inti ġej biċċa sokk f'ejdek. Fimt? Nagħlqu? Nagħlqu. Tajba. Nerġgħu fakru fl-event ta' Kevin 31 ta' Mejju. U ħajkun hemm il-link għall-biljetti on screen, ticketmondo.com/Atlantis. Nixtieq ngħid ukoll Mirko. Seats limitati. Dik. Seats limitati biex jiġifieri jekk min għandu l-intenzjoni li jiġi. Seats limitati mhux bullshit ta' marketing, il-post ma jistax iktar minn 55 ruħ. 60 ruħ maximum. Aħna għamilna 55. Jiġifieri dawk huma. Jiena mort fil-post ġifieri u rajtu ġifieri u naħseb illi min għandu intenzjoni jiġi vera ġifieri jaqbatu jixtrihom issax. Għajmin nitkellmu 8 euro sejja, la pakket sigaretti 6 euro ġifieri. U mort nara l-events li għaw palissa m'hemm xejn ħas minn 8 euro ġifieri. Ejja, x'tħalla. Le, fimni, jiena l-ewwel nett ħanajdu l-flus għax le, da, l-screen, is-sound, id-drinks, is-sala, l-ostja. Tmur tarma qabel, iż-żarma wara l-ostja. Ġifieri dena mhux Kevin żgur mhux qed jagħmel għall-flus kolli li nafu sewwa l-Kevin. Dina hija xi ħaġa vera u ħanajlek wertet għax id-dokumentarju biss jekk tara dak issa tgħid dokumentarju ukoll biżejjed. Thank you, Keith. Thank you, inti. Proset. Tal-ġennos tiegħek kienet.